dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merħba għal poddata oħra, illum poddata kemm xej speċjali, nistqar in-air li meta jkun hawn poddati ta' din is-sura jkunu daqsxej delikati u li nħoss li huma ta' ċertu importanza nkun ħarira ansjus għax nkun irid nagħmel ġustizzja minn kemm dak li jkunu kemm it-temi li nkunu qed nitħattu dwarhom għax huma temi delikati speċna u tajjeb li speċa nidħol għalihom b'ċertu serjetà. Illum għandna lil Caroline Muscat. Caroline Muscat hija ġurnalista investigattiva, bdiet il-midja attivista tagħha bħala parti mill-Greenpeace, sawet ngħid? Korrett. Għamlet ħabta Caroline ukoll kienet l-editur tal-aħbarijiet tat-Times u anka tas-Sunday Times. Korrett ukoll. Uħud jistqarru li inti kont l-istrateġista prinċipali tal-nazzjonalisti fl-2017, jien kont minn għalija wkoll u issa sirt naf li mhux minnu. Ekku. Issa nitħattu dwara wkoll, hija wkoll il-fundatriċi ta' The Shift li huwa sit elettroniku li ddedika ruħu primarjament tal-ġurnaliżmu investigattiv kif ukoll għal ħarsien tal-kelma ħielsa tal-istampa ħielsa biex nkunu aktar preċiżi. Fl-2019 Caroline rebħet il-premju għall-indipendenza tal-Reporters Without Borders u fl-2020 dirli eżatt il-premju tal-kuraġġ mill-Ambaxxata Amerikana. Merħba Caroline. Grazzi. Qabel ma nkomplu, bħalma dejjem nisħa jekk hemm mod li tistgħu tiżguraw li dan il-podcast u x-xogħol kollu li qegħdin nagħmlu u x-xogħol ħajkompli jikber, jiġifieri hemm ħafna proġetti li daqt se nvaraw huwa billi tappoġġjaw l-azzjendi li jappoġġjaw lilna. Dawn huma Browns, Seamless, EMS, Derek Meats, Free Hour, Manux, Etronics, Garmin, E-Cabs, Frank's Gentleman's Essentials, kif ukoll il-Kutriko. Infakkar ukoll li tistgħu tkunu parti minn din il-komunità tal-patruni tagħna li dejjem qed tikber, naħseb tajjeb issa nibdew nuru naqra ritratti ta' x'inhu jiġri hawn barra, bażikament hawnhekk kull darba li tkollna l-podcast qed ikollna naqra ta' festin żgħir bejn it-tim tal-podcast u l-patruni. Familja ġmiela, nistqar li l-lum kont naqra jien qabel ma ġejt imma l-entużjażmu li hawn fil-kamra jimlini b'ħafna kuraġġ u b'ħafna saħħa. Tistgħu ssiru jew bros jew stilel champions u leġendi dawn ma saffi differenti li tukom benefiċċji differenti. Segwuna fuq il-Facebook, fuq l-Instagram, TikTok, eċetera. Għatu like il-video primarjament biex l-algoritm tinnota li dan huwa video importanti għal daqstant itkompli x-xerdu. Da kollox mort sew, tajjeb, kont sew, għax Julian għalli l-biraħ insomma ġimgħa l-oħra tiġi tal-patruni ma mliet sew ħafna ma ħassejt lillum kont ħafna iktar fluidu. Mexxilek taqra tajjeb. Ma għajtek xannik, tajjeb ħafna. Mela, nibdew minn hawn. Saqsejtek kif intat li għajjiena. Kull-jum għajjiena. Il-majk nisaqula aktar biċi, tista' terza' inti nistaq. Għax nħoss għax ħadd minuta. Ħanamlu straġi qabel ma bdejna, tajjeb. Tajjeb. Tajjeb hekk med. Mela, għajjiena, għalfej għajjiena, Caroline Muscat. Hemm ħafna xogħol x'għandna nagħmlu ovvjament. Minix persuna li norqod ħafna, ħsieb ma jieqaf qatt. Kolljum problemi, għanna battalja x'niġġieldu mill-aspett ta' libertà tal-espressjoni. Naħseb li qed nagħmlu avvanzi tajbin fis-sens tal-fatt li l-battalja importanti anke jekk mhux dejjem tagħtieni dak li għandek bżonn f'xahrej imma f'sentej 3 snin. Imma il-battalja tibqa' importanti u naħseb illi hemm moviment qawwi hemm barra illi jiġġustifika dak li qed nagħmlu kieku shift ma teżistix. Aħna ffondjati mill-pubbliku primarjament, inservu l-pubbliku u nisimgħu l-pubbliku bħalma tagħmlu intom, għandkom modell simili ta' dak li għandna aħna. Ġifiri, il-battalja importanti minn dak l-aspett għajjena għax hemm ħafna xogħol nagħmlu.
Għalfej importanti l-battalja? Importanti l-battalja għaliex speċjalment wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, daka kien għalija u għal ħafna nies kien moment ta' awareness tal-fatt illi xi ħaġa fil-pajjiż inbidlet. Meta aħna nagħmlu xogħolna bħala ġurnalisti, aħna imdorrijin tqum filgħodu, tiftaħ l-email, issib insulti, issib teddid fuq social media, kulħadd jgħidlek. Mhuwiex tajjeb illi ma naf ebda professjoni oħra illi tqum filgħodu u tiftaħ l-email u ssib dawn l-affarijiet. U ma nasibx xi ħaġa tajba, speċi imdorrijin illi nqumu filgħodu u niffaċċjaw dawn l-affarijiet. Però l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia kien spunt fej kellna bżonn inqumu. Qabel Daphne, u għet jgħidu li biex n-nesaq naqra l-majt naqra qriba. Iktar? Ħan nesaq lek naqra t-tazz. Nibda nuża ideja, un tajju. Ħalli fida, niprofa n-organizzana naqra. Ħafna viċin, all right. All right, tajjebek. Inti komda? All right. Komdu, int kondu. No, minix komda, ma right. U le, bil-ħin toqgħod, tinkudax. Iġri, qabel l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, din it-tendenza li tiftaħ l-email u ssib l-insulti u ssib it-teddid, kienet diġà prevalenti? Kienet hemm, mhux daqshekk qawwija, ma kienet hemm. Biex nkun kompletament onesta, toqgħod attenta kif titkellem, għax jekk issemmi amministrazzjoni oħra, isek qed iżomm ma' amministrazzjoni fuq oħra. Però rajna bidla qawwija minn 2013. Rajna bidla qawwija. Fis-sens ta' nuqqas ta' rispett lejn ix-xogħol li jagħmlu ġurnalisti, attakki ġejjin minn groups, speċjalment fuq social media, li huma koordinati minn gruppi tal-gvern. L-ewwel ħaġa li għamilna bħala The Shift meta ftaħna l-portal, bina ninnutaw li kien hemm patterns fil-kritika, fis-sens tara copy u paste ta' messaġġi. Jekk ikun hemm żball f'wieħed isir żball f'kollha. U għadna mela x'imkien hemm koordinazzjoni ta' dawn l-affarijiet. U kellna bżonn insiru nafu minn fejn ġejja u x'inhi. U li għamilna ikkuntattjawna sorsi li kienu parti minn gruppi li kienu segreti fuq Facebook. U għalunna speċi għaraw daqxej xinu jidġrijaw. Ġifiri, l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia kien sar. U meta tħanna, l-ewwel ħaġa li rajna li daw il-gruppi kienu qed jiċċelebraw l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Għadna speċi, di minn fej ġejja, għalfej dil-mibeda. U għamilna 6 xhur bis-saħħa ta' whistleblowers, ġifiri, għax ma tistax bħala ċittadin tidħol daw il-gruppi, trid tkun taf bihom, trid turi il-membership tiegħek tal-Partit Laburista biex tidħol. Ġifiri, daħluna nies illi kienu membri f'dawn il-gruppi. U għalunna anki aħna disgustati. U meta tħanna ħadna xokk. Onestament ħadna xokk. Dan il-rapport għanih kollu fuq The Shift. Imma għamilna mbagħad, għamilna 6 xhur mixin lura kwieti hemm ġew u niġbru id-data. Għamilna rapport fuqu u id-data ippreżentajna wara li pubblikajna dak li sibna, ippreżentajna id-data il-public inquiry, l-imħalfin li kienu qed imexxu il-public inquiry fuq l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. U dak kien punt importanti, għax parti mill-konklużjoni tal-public inquiry kienet illi il-rol, the role that political propaganda played in her assassination. Ġifiri, l-imħalfin waslu għal-konklużjoni illi kienem attentat koordinat
mill-uffiċċju tal-Prim Ministru biex jiddiskreditaw, jiddehumanizzaw persuna li kienet qed tagħmel xogħla bħala ġurnalista. Kif ġifieri ġiet konkluża li din kienet parti minn strateġija tal-OPM? Hija parti minn konklużjonijiet li laħqu l-maġistrati l-imħalfin u hija ta' importanza internazzjonali. Hija l-ewwel darba il-public inquiry hija ta' importanza internazzjonali. Huwa achievement tal-familja ta' Daphne Caruana Galizia illi kella minn sija wara li jinqatlet tibda tiġġieled biex għall-ġustizzja. Daw laqqas biss, il-familja laqqas biss kellhom ċans to mourn, dew jiġġieldu. U aħna ħassejna illi ma jistgħux ikunu waħedhom. Għandna bżonn nagħmlu kull ma nifilħu nagħmlu biex ma nistgħux naċċettaw ovvjament illi ġurnalista tinqatel u nibqgħu mixjin mill-għada isu xejn ma ġara xejn. Ġifieri aħna jenna naħdmu minn dawn l-aħħar 5 snin fis-sensa l-kampanja ta' Press Freedom qed taħdem fil-kuntest tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Jiena dik kienet waħda mill fis-sens wara li ltqajt ma' Matthew, kont iltqajt ma' Matthew diversi drabi, ma meta poġġew miegħi dik kienet l-iktar ħaġa li laqtitni li da għas kellu ċans jipproċessa mhux biss il-mewt tommu, il-fatt li hu kien hemmhekk, hu kien Għas nista nimmaġina minn xi xadda. Qed tara l-ommok tinħaraq ġo karozza. Impossibbli tispjega, impossibbli li tifhimha. U li huwa aktar impossibbli li tifhem u li sa ġurnata tal-lum għadhom qed jattakkawh. Li b'xi mod jew ieħor hu kellu x'jaqsam għax ħalla karozza barra ipparkjata, mela isa stedina biex tagħmel li bomba fuq il-karozza għax ma bdaħħaltix fil-garax il-karozza, mela stedina biex tagħmel li bomba. Ġifieri argument ma jagħmilx sens u argument li huwa mmexxi mill-partit fil-gvern. ħaneħdu pass lura. Nispjegaw naqra il-parametri tal-inkjesta x'kienu u min kienu l-imħalfin u l-proċess biex wasalna sal-inkjesta għax ma kienx triq faċli speċa biex wasalna liha kien hemm ħafna reżistenza sa ma ġiet aċċettata il-fatt li għandna bżonn nagħmlu għal l-inkjesta. Kien hemm sentej ta' kampanja l-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat ma rridit assolutament ma rriditx assolutament li din issir. Mbagħad kien hemm kampanja internazzjonali li mexxew il-familja. Skużana, għarbek daqġejta, importanti jurtak ħafna, idej u klaffariet viċin tiegħek. Il-bnied ma' klaustrofobika. Minuta, skużawni. Niprofaw n-negozja naqra. Xi ħaġa hekk tajjeb. Tkellem? Inti tittaj. Ma fx istax tijaf titgejn forsi tkun komda u inti fl-istess ħin. Ek mux tajjeb? Tijaħ ħarira gejn, nsibu kompromessu. Skużawni. Għalfejn tħaxwi xet namel? Għaliex peress li kunem iktar gain, ikunet jiġbor iktar volum u l-konsegwenza li kunem l-istjar ma jkunx daqxek ċar, pero huwa kompromess li jena kontent namel spiega. Kemmu simpatku. Sama s-sirtaku da. Mela, meta bdiet is-sejħa biex ikollna inkjesta pubblika meta bdiet? Kien xogħol tal-familja ta' Daphne Caruana Galizia. Mal-ewwel kellhom perspettiva internazzjonali li għamlet id-differenza kollha. Femu mal-ewwel illi fil-kuntest Malti ma konni sa naslu u kellhom raġun.
Umbat irnexxielhom fuq livell internazzjonali jingaġġaw il-Parliamentary Assembly of the Council of Europe, Special Rapporteur Peter Omtzigt, li għamel xogħol trement, għamel investigazzjoni tinsiex ukoll illi kien hemm żewġ commissions min-naħa tal-Parlament Ewropew li ġew Malta wkoll u għamlu rapporti tagħhom. Da kollu sewa biex wasalna l-punt illi ikonna il-public inquiry u saret għas sempliċi raġuni illi Peter Omtzigt għamel deadline u għalilhom fi 3 xhur di tridu tiftuha. Inkella tridu tiġu u tirrispondu il-Council of Europe. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Ġviri, kien interament kienet speċa din it-teddida li jisma jew ħatamlu hekk jew nkella ħajkolkom tirrispondu l-bqija tal-Ewropa. Assolutament, assolutament. U sal-aħħar ftit ġranet, il-gvern ta' Joseph Muscat baqa' jirreżisti. U mbagħad ftit jiem qabel id-deadline ħabbar panel li ma kienx aċċettabbli. U l-familja. Għalfej ma kienx aċċettabbli? Għax kienu nies palma namlu ħafna affarijiet f'Malta. We tick the boxes on paper. Unbat impoġġu nies illi ħajħallu l-affarijiet għaddejji. Il-familja di ma ċċettatix, insistit fuq panel ta' judges indipendenti u wasanna fej wasanna. Għamlu xogħol siwi ħafna, kienu Sajt Policino, Michael Malija u Abigail, skużani, mux għed niftakar. Għadel fidejk? Issa s-tinkwitax? Issa nerġaw niġu għal dik il-parti? Abigail. Ma pitax issa s-sibadel u d-taħtida. Għamlu xogħol sibi ħafna, għamlu eżerċizzju vera intens, ġifiri vera saqsew id-domandi li kellhom jisaqsu, għajtu n-nis tal-gvern, għajtu l-nis indipendenti, semaw kemm jifilħu nis. Kien hemm attentati minnaħ tal-gvern illi waqfu dal-proċess. Kien hemm l-ewwel teddid minn Joseph Muscat, isma' għandkom ċertu żmien u daqshekk. Mbagħad meta ħawver Robert Abela ipprova l-istess ħaġa, għandkom ċertu żmien, m'għandkomx extensions u daqshekk. U kien hemm mossa vera importanti min-naħa tal-imħalfin li qalulu jekk għandek problema għax aħna qed niswew l-istat, ħanamlu xogħol b'xejn, tibżax, imma xogħolna ħanamluh. U għandna dokument issa fidejna li mhux importanti għal Malta biss, importanti fuq livell Ewropew u fuq livell internazzjonali. Għaliex hija it's a world first din il-public inquiry. Hemm mezz tagħha fil-European Convention on Human Rights, imma ħadd għadu mawża. Jiġifieri dak ix-xogħol li jagħmlu l-familja biex jużaw dan il-mezz legali fuq livell internazzjonali biex naslu fejn wasalna qed tagħti platform mhux il-Malta biss. Qed tagħti eżempju pajjiżi oħrajn meta jinqatlu l-ġurnalisti x'għandu bżonn isir biex ikun hemm proċess illi vera iwassal għal riforma. Il-lan tal-inkjesta pubblika x'kienu l-parametri, x'kont nippruvaw insiru nafu? Hija differenti mill-inkjesta maġisterjali li qed tħares u mbagħad hemm għandek ukoll. Skuża, jiena inkjesta maġisterjali, qed inkjesta pubblika. Qed nagħmel differenza. Qed tagħmel distinzjoni inti, skużani. Kienet Abigail Lofaro. Lofaro. Yes, thank you. Mela, jinsaqsejtek, xkien lan, jew xkienet il-mistoqsija li konna nippruvaw inwieġbu meta nedejna dan il-gvern kienet jargumenta li m'hemmx bżonn public inquiry, m'hemm bżonn għalfej, għax hemm magisterial inquiry u hemm il-criminal investigation. Allura m'hemm bżonn public inquiry. Il-familja insistiet u kellha raġun, għaliex il-public inquiry mhux qed tħares il-kriminalità u l-affarijiet li qed ħaresu iċ-ċirkostanzi fil-pajjiż
fl-istat li setaw iwaslu għal qtil ta' ġurnalista. Il-qtil seta jiġi prevented iva jew le. U fil-fatt l-imħalfin waslu għal konklużjoni illi l-istat kien responsabbli għal qtil tagħha. Ma jfissirx illi kien il-mandat, ifisser illi kien hemm kuntest ta' impunità illi ħalla il-dawk illi ħolmu biex joqtluha li ħossuhom komdi li joqtluha u mhux se jkun hemm konsekwenza tal-qtil tagħha. 5 snin wara qatt m'hemmx konsegwenza, hemm ħafna nies arrestati, m'hemmx każ wieħed li għadu beda bħala trial, għadna fil-kompilazzjoni tal-evidenza. 5 snin wara. Jiġifieri ġustizzja qatt m'hemmx, sar ħafna xogħol, imma ġustizzja għadna l-bot minnha. Hemm il-fatt li il-każ għadu ma bedex jinstema li trial ma bedex. Hemm xi perikli pereżempju li jista' jkun tiġi preskritta jew hemm xi ħwejjeġ bħal dawn li għandna nkunu konxi minnhom? Hemm ħafna lob illi jsir fil-qorti illi we keep our guards up. U proċess twil, ħafna snin, 5 snin għadu għazbiz beda l-kas. 5 snin mux mill-arrest, le, 5 snin mill-assassinju. Mill-assassinju, ġifiri, imma għandek l-snin għandek għatmandek xej, ġifiri. Ġifiri, għaz daw l-assassini stess, the hired hands, daw u koll għadna ma bdejniex niproċessawhom? De. U xin ir-raġuni? Mux il-proċeduri tal-qorti, rati, mhuwiex għandna problema kbira fil-rati tagħna. Mhux il-maġistrati qed jagħmlu li jistgħu biex ovvjament jipproċedu bl-affarijiet, hemm sistema antikwata, m'għandhomx ir-riżorsi biżejjed, tidħol il-qorti fuq kwalinkwe każ, jekk hux domestic violence, jekk hux qtil ta' persuna, jekk hux ser, proċess li jdum wisq, ġustizzja ma ssirx, justice delayed is justice denied. Ġifieri meta aħna immorru nitkellmu fuq livell internazzjonali u ngħidulhom isma' hemm dawn in-nies arrestati, hemm dawn in-nies ġew they were given a presidential pardon, hemm dawk somewhere on the horizon. U minn da kollu x'inhu jiġri? Għandna dejjem il-proċess. U jitbelħu. Ġifieri il-problema li għandna fil-qrati hija parti mill-problema sieħa li qed niffaċċjaw. Hija problema separata u parti minnha fl-istessin. Imma sfortunatament l-istituzzjonijiet u l-qrati, the checks and balances li għandek inti f'demokrazija, l-ewwel ħaġa li jiġu kompromessi meta jinbidel gvern u dik hija problema. Li tinsaqsi huwa uħud bħal Peter Omsik u daw il-kummissjonijiet oħrajn li semmejt. Dawk għadhom involuti fil-ġrajja jew issa. Il-mandat ta' Peter Omsik spiċċa, għamel ir-rapport tiegħu, riżulta fil-public inquiry, għadu jitkellem ovvjament time to time fuq il-każ għax hu hija tal-qalbu għax hu vera hemm fil-kampanja tal-familja, però l-mandat tiegħu spiċċa. Ovvjament, issa sta l-gvern, hemm ir-rakkomandazzjonijiet, sta l-gvern issa li jimplementaw. Issa, għaddew xhur, il-public inquiry ġiet pubblikata Ġunju jew Lulju ta' sena li għaddiet. F'6 xhur, kull ma smajna li nħatar kumitat ta' media experts, ma kien hemm ebda konsultazzjoni, daw f'daqqa waħda ġew ippreżentati bliġijiet fuq riforma, meta dak ma kienx skont ir-rakkomandazzjonijiet tal-imħalfin, u ma qalu idu kien hemm konsulenza mill-bidu. Dawn huma riformi li għandhom bżonn isiru. Għandkom bżonn illi tikkonsultaw u taraw kif ħatibnu. X'għamel il-gvern? F'6 xhur ħatar ismijiet bla konsultazzjoni ta' xejn, ġifieri ġew imħabbra u mbagħad inna ġematej aħna niġru wara tal-kumitat biex nippruvaw nifhmu x'konsultazzjoni kien hemm. Intom qed tgħidu li għandkom draft bills, liġijiet proposti min-naħa tal-gvern
biex tikkonfermaw. Kien hemm konsultazzjoni meta kienu qed jibnuhom dawn, jew ġejtu preżentati b'xi ħaġa u kemm ju rubber stamp. Għax inkella x'punti. Għamilna ġematej laqqas bistajna insibu persuna illi ħajrispondina. U meta fl-aħħar sibna persuna li ħajrispondina, għalinna morru għand il-Prim Ministru. Intom kontu t-provaw tkellmu nies minn dan il-kumitat u l-kumitat tipo individwu mill-kumitat kelmek jew il-kumitat. Kull membru tal-kumitat. Bħala individwali u minn kellimkom lura ma kienx qed jitkellem għannom tal-kumitat fis-sieħ imma qalu lek isma' li rispondewna għalunna illi maħniex awtorizzati illi nagħtu risposti. Fl-aħħar morna fuq Michael Malija illi kien ukoll il-imħallef fuq il-Public Inquiry. Meta kellimnieh ammetta il-liġijiet li ġew proposti poġġa qudiemhom kienu ma kienx hemm konsultazzjoni, jiġifieri ġew preżentati bħala liġijiet li kellhom jikkommentaw fuqhom, ma fl-aħħar mill-aħħar ir-risposta li kellna kienet morru għand il-Prim Ministru. Jiġifieri da x'tip ta' ma kienx hemm konsultazzjoni ovvja. Jiġifieri apparti li huma ma ġewx konsultati, għandna sitwazzjoni fej peress li għandek l-edituri ta' kull media indipendenti hemmhekk fuq dal-kumitat. Laqqas huma ġifieri mu qed jirrapportaw fuq il-proposti li hemm. Ġifieri flok aħna ħloqna sistema fej għandna problema, ħan involvu l-kulħadd, ħan nitkellmu, ħan iddibattu, ħan naraw x'huma problemi. X'għamilna? Kompromettejna l-kulħadd minn flok. Niżilna xater? U daħalna l-kulħadd fl-istorja biex ta' Ġifieri inti tajt li dal-kumitat kważi qed xogħlu li jilleġittimizza xi ħaġa li m'għandix tkun leġittima. Jiena għadni qed nispera illi ikun hemm xi tip ta' moviment f'dan il-kumitat illi jirreżisti dan it-tip ta' proċess. Sissa mhux qed narawh, m'għadni nispera. Min huma n-nies li qegħdin fil-kumitat? Orajt għandna miktub hawnhekk, Michael Malija wkoll huwa involut, Xavier Balzan. Nigel Neil Camilleri, Kevin Dingley, Xavier Formosa, Carmen Sammut, Kurt Sansone, Matthew Schwireb, uħud biss minn dawn nies naf, Neil ma nafx minnu. Neil huwa l-editur tal-Independent. Okay. All right. Ġifieri huma mela daw l-abbozzi li huma rridu jqisu mbagħad jaraw se jagħmlu bihom. Min ikun kitibhom? Il-Gvern. Il-Gvern. Tinsiex li l-Oppożizzjoni Sewa. ħabbret ukoll b'abbozz ta' liġijiet ibbażati fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-Public Inquiry u ppreżentatu fil-Parlament. U l-Gvern qal ma ħniex diskutuhom. Għalfejn għax hemm Manibel. Manibel huwa bill li jsejwa għall-Gvern. Hija ridi. Skuża. Manibel? Manibel huwa xi ħaġa fuq budgets, fuq finanzi. Jekk ma jiġix approvat mill-Parlament jista' jwaqgħu għall-Gvern. Huwa bill partikolari. Hija skuża għax meta titkellem fuq Manibel qed titkellem pereżempju fuq budget. Niftakru il-mossa ta' Franco De Bono fuq il-budget u hemmhekk kien kellu problema Prim Ministru Gondi dak iż-żmien. Manibel huwa serju għax jista' jekk ma jiġix approvat fil-Parlament iwaqgħu għall-Gvern. Imma dik kienet skuża. Maħniex qed nitkellmu fuq Manibel hawnhekk. It wasn't about the money, it was about reform. Imma il-Gvern li daw li preżentaw l-Oppożizzjoni maħniex ħan niddiskutuhom. Aħna għandna da. Mbagħad ma ppreżenta xejn ma. Dik li tinsaqsik daw l-abbozzi huma pubbliċi? Saru pubbliċi għaliex l-MP Therese Komodini Kakija li hija l-avukat għall-familja talbet il-permess biex tippubblikhom. Għax kienu xerjaw l-abbozz magħha minħabba li l-avukat tal-familja. Però mhux bħala oppożizzjoni, l-oppożizzjoni ma ġiex ikkonsultata. Ignoraw kull ma preżentat l-oppożizzjoni. Għallu daw tagħna u ma tkellmu ħadd. U l-media ma titkellem fuqha. Kull membru li hemm fuq dan il-Media Experts Committee. F'daqqa waħda silenzju trement. Ma se titkellmu fuqhom. Jekk il-media ma se titkellem, kif tista' l-media? Jekk il-media ma tippreżentax
Skużani, jekk il-media ma tippreżentax, isma' da qed niddiskutu aħna. Aw tajjeb, aw ħażin. Kuma jkollna silenzju. Inti daw l-abbozzi qrajthom? Ġitna il-maj u Skużani, tixri. whisky? Lex whisky. Tipprova tgħid bil-ħajja vera. Sa minn meta li EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jiffrankawlek sal-1,200 euro fis-sena. EMS, energy from out of this world. Mela, inti daw l-abbozzi rajthom? Hemm affarijiet validi fihom? Hemm nuqqasijiet. Hemm nuqqasijiet. Aħna għaddejna minn sentejn eżerċizzju fej nies li jifmu għalunna dan li għandkom bżonn tagħmlu. Issa għalfej il-gvern għandu jipproponi xi ħaġa differenti. Għandna eżattament black on white x'għandna bżonn nagħmlu. Jekk inti għandek kull intenzjoni tinsiex illi il-Prim Ministru ħabbar illi jaċċetta ir-rakkomandazzjonijiet tal-imħalfin. Minn hemm ħanibdew. Mela jekk inti aċċettajt, għalfejn għandek problema mbagħad timplementa ir-rakkomandazzjonijiet li hemm. U għalfejn jekk inti qed tagħmel bidliet u kun trasparenti, kun ċar. Il-preżenza tal-edituri tal-independent media hemmhekk tista' tkun ħaġa pożittiva. Ma milli li qed naraw, kull mu qed jiġri illi kulħadd ġi kompromess. L-aktar parti anomala hija li hemm dal-imħallef Mallija li kien parti mir-rakkomandazzjonijiet. U issa qed jintalab li jagħti l-opinjoni tiegħu fuq abbozz li għandhom nuqqasijiet. Tista' tina idea ta' xorta ta' nuqqasijiet li hemm? Ma tantx tagħmel differenza għax il-puntu l-attitudni tal-gvern. Jekk aħna qed ngħidu għamilna dal-eżerċizzju, qed naċċettaw il-konklużjonijiet. Għandna bżonn din ir-riforma mela hija nagħmluha. Adel, hu nota importanti li daw l-abbozzi qegħdin huma pubbliċi, ġifieri aħna nistgħu nsibuhom nitfgħu. Għamilna assessment ta' differenzi xi jumejn kien. Mela jew wara kellem il-Caroline ħattek il-ħolqa ħalli mbagħad meta nxandru l-video ikunu parti mid-deskrizzjoni. Il-parti din hija anomala. X'jista' jsir? Biex ta' ġifieri is-soluzzjonijiet x'inhuma li dan il-kumitat jiddeċiedi li jisma' dan mhux mod li naħdmu. Dik hija l-unika soluzzjoni, hemm soluzzjonijiet oħrajn, il-pubbliku hemm xi mod li jipprotesta, hemm xi mod li jgħid li speċa isma' jiena suppost kont ikkonsultat fuq għadi kif ma konsultajtunix. Għalkemm inti tajt il-problemi li mhux li ma Issa kettajt li hemm żewġ problemi, waħda li ma kienx hemm konsultazzjoni. U l-oħra kienet li speċa diġà hemm ir-rakkomandazzjonijiet. X'jista' jsir? X'inhu l-odot li għandna f'idejna biex il-ħaġa nsewwha? Li jista' jsir huwa sempliċi. Il-gvern għandu jikkommetti li jimplementa the-recommendations in full. Il-gvern obbligat li jagħmilha dil-ħaġa? Il-gvern qed jgħid ħafna affarijiet u mbagħad jagħmel affarijiet differenti. Ma ninsewx illi wara li tħabba dal-apposta liġi kien hemm 9 organizzazzjonijiet internazzjonali li jaħdmu fuq Press Freedom illi qalu illi aħna offrejna il-parir tagħna lill-gvern u l-gvern qatt ma sema, qatt ma kellimna. L-oppożizzjoni qed tgħid ukoll li l-gvern qatt ma sema, qatt ma kellimna. F'daqqa waħda, f'Tod Blu, ikonna dal-kumitat illi ġiet qudiemkom rubber stamp. Di mhux se taħdem u mhux se tkun aċċettabbli. Mhux se jirriżulta fir-riformi li għandna bżonn. Jiġifieri jekk il-gvern għandu għaġla sakemm jasal l-elezzjoni, dik problema tiegħu. Imma aħna qed inħarsu lej il-kuntest fit-tul. Dal-gvern, gvern ieħor ma jinteressanix. Aħna għandna problema bħala ġurnalisti biex naħdmu biex nagħmlu dmirna skont
kif suppost f'demokrazija. U mhux qed jinnexxielna. On a day-to-day basis, x'inhu huwa l-intop li qed issib inti bħala ġurnalista investigattiva li ħajtek dedikata interament biex għal ġurnalizmu investigattiv li naħseb vera ftita u uħud bħalek li huma preċiżament, purament id-dedikati għal dik ix-xorta ta' xogħol. Ma naħsibx li hawn ħafna għax mawx media dedikata f'Malta għal ġurnalizmu investigattiv. Għalhekk loqna dan il-news portal biex ngħidu isma' hemm bżonn illi niddedikaw ħin biex inħarsu fil-affarijiet fil-fond. U anka biex naħdmu ma' newsrooms internazzjonali għaliex il-tip ta' crime li qed niffaċċjaw issa huwa differenti minn dak li iffaċċjajna 10 snin ilu. Meta jien kont ġurnalista 10 snin ilu, it was on the beat, tipo, tmur fit-toroq, tidħol, tuħu tefit tazza u titkellem ma' n-nies. Ek konna naħduhom l-istejjer, dak kien il-ġurnalizmu li konna nagħmlu. Wara li mietet Daphne Caruana Galizia, l-istil ta' ġurnalizmu li nagħmlu inbidel. Kena nitalmu money laundering, kena nitalmu kif naħdmu ma' newsrooms barranin, kena nitalmu fuq money flows. Għax, ma konniex nafu dan it-tip ta' crime f'Malta, ġifiri kienet esperjenza kompletament ġdida lina. U kif stħarriġt fiha? Bil-kollaborazzjoni ma' newsrooms barranin. Again, kienet il-familja ta' Daphne Caruana Galizia li fetħed dan il-bib. Jina meta stabilixxejt The Shift, kont naf illi ma kienx hemm punt illi noħloq newsroom palma huma dawk eżistenti, fis-sens il-market huwa żgħir, dak ix-xogħol qed isir, ma kienx hemm punt, però ħassejt illi hemm xi ħaġa nieqsa. Meta ftaħt ix-Shift, 3 ġimgħat wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, kienet move iktar minn aspett ta' rabja, ta' sens ta' ma nafx naqbad nagħmel, imma xi ħaġa rrid nagħmel u tfajni hemm. Għadna ħanamlu modell differenti, fis-sens li għandna bżonn nifhmu n-nies, għandna kuntest differenti, bil-fors hemm xi ħaġa nieqsa biex diġrat u ma stajniex nindunaw li ħadd tiġri. So ħassejt li hemm bżonn xi ħaġa differenti. Ma kellix kunċett ċar ta' x'kien ħajkun. We figured it out as we went along. U n-nies għenuna. L-ewwel artikli tagħkom fuq xiex kienu jitrattaw? Fuq Daphne. Fuq Daphne. L-ewwel sforz li għamilna biex nippruvaw niġbru n-nies flimkien. Kien hemm ħafna rabja, kien hemm ħafna disappunt, kien hemm ħafna konfużjoni, dak li stajna nifmu u kellna bżonn post fejn niġu flimkien. And we figured it out from that point on. U kien eżerċizzju vera interessanti fil-fatt, għax ftaħna post fej in-nies dew ikellmuna. Id-domandi li anka aħna kellna binaqsmuhom man-nies. U bnejna komunità. Ma konux nafu fejn ħadd wassal, ma 5 snin wara għadna hawn. L-imxorta ta' individwi, skużani, kienu jagħmlu parti jew għadhom jagħmlu parti minn dil-komunità. U l-komunità qiegħda tikber ta' The Shift? Komunità kibret sew. Ma nistax intik tip, għax m'hemmx tip. Ma ġifieri bdew ġejjin għandkom attivisti, ġurnalisti, nies mis-soċjetà ċivili, kull xorta ta' nies. It's a mix. Anka ġurnalisti minn barra, ġifiri aħna pala The Shift, għanna xi 5 minn nies, 6 minn nies hawnhekk, għanna 4 minn nies, 4 ġurnalisti barra. Ġifiri kien hemm nies ukoll Maltin u barranin, għax l-istorja ta' Daphne, tinsiex ġurnalista maqtula fl-Unjoni Ewropea. Ġifiri di kellha mbagħad wara kien hemm il-qtil ta' Jan Kuciak. Ġifiri, imma l-iżvilupp li sar fi Slovakkja Jan Kuciak, meta tikkompara ma fejn wasalna aħna b'Daphne, għasem paragun.
Hemmhekk hemm convictions hemm nies il-ħabs, ġifieri aħna qas bdejna ħdejhom. U hu nqatel 3 xhur wara li nqatlet Daphne. Ġifieri diġà meta titkellem fuq livell internazzjonali hemm kontrast qawwi u li tkompli tirrifletti in-nuqqasijiet tas-sistema li għandna aħna. Tas-sistema ġudizzjarja. Imma mhux ġudizzjarja biss għax l-aħħar mill-aħħar hija riżultat tal-sistema politika. Għalhekk kien hemm u hekk infaħħar ix-xogħol li għamlet Repubblika fuq il-ġudikatura u l-appuntamenti hemmhekk u kif u għamlu xogħol siwi ħafna hemmhekk biex ibidlu l-proċess. Importantissimu. Baqalna ħafna. Imma naħseb vantaġġ jew achievement illi kellna f'dawn il-5 snin li għandek movimenti ġodda, organizzazzjonijiet ġodda, jekkux civil society, jekkux news, li u dawet jaħdmu fuq livell separati, memx coordination, għax faċli għal-gvern joqgħod di l-oppożizzjoni, dawn iffondjati mill-oppożizzjoni. Mu veru, assolutament, xejn, fis-sens. Dak li jkunu ħajamlu Repubblika għada jien ma nkunx naf, la Occupy Justice la ħadd. Però ovvjament hemm parallels, hemm qbil fuq il-bidliet li għandhom isiru. Issa nista' naqbel jew ma naqbilx mal-metodi, whatever, jistaw huma ma jaqblux mal-metodi li nagħmlu aħna, imma somehow dan il-moviment imbena. L-għanijiet u għax huma l-istess. Ma nafx kellek ċans segwi il-podcast ma' Mark Camilleri. U Mark Camilleri f'mument minnu għal biex ta' jiena fuq il-gamma politika jiena kompletament fuq il-naħa opposta tal-familja Caruana Galizja, imma llum il-ġurnata nasib li iktar affarijiet importanti li niddiskutu huma eżattament l-istess, jiġifieri għandna qbil perfett. Għax issa m'aħniex qed niddiskutu jekk is-soċjaliżmu u xaħjar mill-kapitaliżmu, jekk hux tajjeb inkabru l-welfare state. Issa qed niddiskutu isma' menna u l-ħażen mas-saqaj, da x'sa nagħmlu dwaru. U il-fatt li n-nies jaħsbu, di turtani ftit li n-nies jgħidu li x'inti għandek il-bias. Żgur li għandi il-bias tiegħi huwa li ma rridx fucking ħażen mas-saqaj. Biex huwa ovvju li ħajkonu l-istess sanijiet. Kif inqatlet Daphne? Mal-ewwel inti intbaħt li dak kien assassinju politiku? Is-Seamless qed jaħdmu lid-dar, daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħami hija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta oqra boħbib jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibagħtu man Seamless. Tibda mill-aspett ta' xokk. I don't like overlooking that, għax jina għadni niftakar dak il-moment, ma nistax, I can't just, go over it, I can't forget it. Jina kont waħda mill-ewwel nies illi ċempluli. Niftakar telefonata, ċempil ħabib tiegħi, għalli Caroline, għalli poġġi bil-qeda. Għatlu hija, għatlu għandi ħafna x'nagħmel, għatlu hija, għatlu ġej bil-paroli. Għalli Caroline, poġġi bil-qeda. Għalli Caroline, għalli Daphne, bomba. 10 minuti fejn ma xej. Ma konx naf naqbad ngħid. Meta sajt nitkellem għad forsi veġġat, forsi ma mititx, forsi. Kar, le. Tal-lum il-ġurnata ma nistax naċċetta, imma niftakar li jiena ngħix 10 minuti il-bot minn fejġrat, 10 minuti il-bot. L-istin ta' ġurnalist li titlaq kollox u tmur on-site, tmur tara, ma stajċ ċala. Ma stajċ nċaqla. Ma stajċ nemmen, asrit nemmen, għalek nasib għamur. Ma stajċ. Bajt nispera illi l-informazzjoni ħażina ovvjament kif għadda il-ħin
taċċetta dak li ġara. Kenna situazzjoni di kon nitkellem magħha ħafna ma' Daphne. Daphne u jien konna, per esempio, every 2 weeks, every 3 weeks, nintaqgħu noħdu lunch, u nizvoga. Ġrat, ġifiri ftit xhur ta' qabel ma nqatlet, ma konniex ġifiri hemmhekk sirna ħbieb. Xaqqatkom? Meta kont ma niflax, hemmhekk sirna ħbieb. Meta jiena ġej diagnosed, meta jiena naqat mal-Partit Nazzjonalista. Mbagħad ftit xarej wara ġej diagnosed marda serja. Kienet ċemplitli. Konna tqajna, mhux tqajna, kienet ċemplitli, l-ewwel darba ċemplitli kienet fuq l-istorja ta' Gaffarena. Kont tatnima Times tal-dik il-proprjetà ta' Oldman Street. Konna mnalina li għandna l-problemi. Tal-ħagġib, U kienet ċemplitli, tant ma kont għazbis kelli n-number tagħha, u aħna konna dak iż-żmien tagħta ma' Sunday Times. Fis-sita ta' filgħodu kif tippub jibda jċempel it-telefon. U kull ministru li hemm jgħidlek. Dak il-ħadd tiegħi filgħodu kien. U f'daqqa waħda ġifieri wara l-istorja ta' Gaffarena niftakar, imma t-telefon ma waqafx. Mbagħad kien hemm number ieħor, u speċi xi nofsinhar kien. U rispondejt, hello, yes. Li Caroline is Daphne. Xamilt. Fimt, taf kif ta' tiċempilek Daphne, speċi għalfej. Fil-mira tagħha wkoll. Le, mhux għax fil-mira tagħha, ma kellix ngħid fis-sens. Imma taf kif persi għandha kellha snin u snin ta' esperjenza u taf min u mqabbad ma' min u għad jew għamilt żball, jew għamilt xi ħaġa. Għad li I'm just calling you to congratulate you. Għad li fantastic investigation. Thank you. Mbagħad għamlet nofsija, tispjegali il-kuntatti. You know what family you're dealing with. You know what crimes they have. Do you know who they're connected to other murders and this kind of thing. Għatla, Daphne nafu. Għatli, now I admire you even more. Għatli, because għatli you went ahead despite that. Għatli, few journalists do that. U għammek. Jisu kienem da xejta. Bqajtna, jinkonna għadda ma' Times, kien tamel blog taħħa u kien għadda ma' Independent, ma' konniex. Ma kien ikun investigations li jinkonna naħdem fuqhom jew jkun taħdem fuqhom, kien iċċempilli u tgħidli speċi isma' taf xi ħaġa jew nafawek li forsi inti ma tafx u kienet tkellimni. Kienet dejjem tiġi min-naħa tagħha. Tiġi wkoll mill-aspett li kont naħdem fi newsroom fejn ma tistax issemmi isima'. Kien hemm dinja ħaġa illi għandna daqsxejn ta' problema fiha. Jiġifieri Tkun taħdem ma' Times għalli ħabta sewwa. Iva. X'inhi raġuni li ma stajx semmi isem Daphne? Kienet Daphne kienet iżolata. Daphne kienet iżolata. Ma x'wassal biex? Jekk tibteb artiklu Daphne kella recognition meta kienet qed tiżvela fuq il-Panama Papers. Għax hemmhekk imbagħad ma tistax tinjora li Daphne ħarġitha. Imma jekk aħna konna nikbu artiklu, pereżempju, following fuq xi ħaġa li kienet tagħmel Daphne. Kon nikteb pereżempju journalist Daphne Caruana Galizia. Tinbidel bħala blogger Daphne Caruana Galizia. Għalfej. Mhux investigazzjoni kienet dik. Biex fatti huma daw. Jiġifieri mhux qed ngħidlek it-Times biss, jiġifieri dinja part problema fil-kultura tal-medja f'Malta. Jagħmlu għalinna. Juħdu l-istejjer tagħna u ma jirrikonoxxux li aħna żvelana l-informazzjoni, qisha l-istorja tagħhom. Jagħmlu inna regolarment. Jiġifieri qiegħda xejn problema fil-kultura tal-medja f'Malta. Però li ġara wara illi jiena ħabbart id-deċiżjoni li ħanitlaq mit-Times bħala news editor biex nejn il-kampanja tal-Partit Nazzjonalista. Għalfejn tlaqt mit-Times? Meta Daphne kienet qed ħabbar. Kienet qed tagħmel stejjer illi jindikaw li hemm leak. Jekk tiftakru di New Zealand Lamb, kien hemm ritratt ta' Konrad Mizzi bil-Panama Hat, kienet qed titfa' dawn li hemm xi ħaġa kbira. Ovvjament għandna il-connections tagħna, jiġifieri fittixna,
U għadna mela ICIJ għandhom link. Aħna ma konniex membri. The Independent dak iż-żmien kienu membri. Min-nies li kienu qabli hemmhekk it-Times ma ħassewx il-bżonn illi jagħmlu dil kollaborazzjoni. Imma meta Daphne mbagħad bdiet titkellem fuq Adrian Hillman u Keith Kembry. Jiena kont mort fuq l-editur tiegħi u għatlu jekk xi ħadd ħajinvestiga lil Adrian Hillman, jekk xi ħadd ħajinvestiga lil Allied Newspapers, għandna nkunu aħna in-newsroom tagħna li tinvestiga, mhux xi ħadd ieħor m'għandniex aċċess, m'għandniex laqqas id-dokumenti interni. Dak iż-żmien Hillman xi rwol kien jokkupa mal-Allied? Managing Director. Kien Managing Director. Kemm dam hemmhekk huwa? Kien hemmhekk snin twal ma nafx ngħidlek kemm ma jintħal toħroġ mit-Times darbtej fuq 10 snin. Dejjem kien hemm kien influenza partikolari fuq it-Times. Dik li tinsaqsik, x'kienet il-preżenza tiegħu x'kienet tirrappreżenta fit-Times? Speċa meta wieħed kien jitkellem fuq Adrian Hillman u kien impjegat tat-Times. Biex n-nies dik il-ħabta kienu jaħsbu fuq Adrian Hillman li kien bniedem li kellu ħafna setat fit-Times, kien bniedem li kien influenti fit-Times, kien bniedem li huwa ma nafx raġel sew. X'kontu taħsbu dwaru għal dik il-ħabta? Nista' ngħidlek x'naħseb jien. Ma nistax ngħidlek x'naħseb kulħadd. Ovvjament fin-newsroom jsir ħafna kliem. Nimmaġina speċa ikun hemm naħseb xi xorta taqbil fuq. Ara, Adrian Hillman kellu kontroll assolut fuq l-Allied Newspaper. He's the managing director, ġifieri mhux qed ngħid li ngħid xi ħaġa ta' barra minn hawn. He's the managing director, ġifieri. Aħna ħassejna weġa kbira, speċjalment meta beda joħorġ affarijiet ta' flus misruqin u dal-affarijiet. Għaliex, jekk tipprova timmaġina l-istat li konna qed naħdmu fih fin-newsroom tal-Belt, aħna ma konniex qed naqblu. Dak iż-żmien ġaritu bijaw il-binja li kellhom St. Paul Street, faċċata ta' Kastilja. Meta tkun newsroom, ma tistax timmaġina illi jkollok post aħjar. Kon niżel fil-bib un pejjeb sigaret u tara nizdiħlin Kastilja, ġandek l-istejjer. Iġifieri ġennata illi dbih dik il-binja. U hemmhekk minn hemmhekk aħna bina ngħidu għalfej, għax ma tagħmilx sens. Mbagħad waqt li qed nisimgħu mbagħad kiena diġà imbigħat Canberra House li hija faċċata tal-binja li għandhom it-Times St. Paul Street. Kellhom Canberra House. It-Times kellhom binjiet il-Belt. Kienhom number of buildings in Valletta. U daw bdew inbija waħda imma kull proprjetà l-Belt li tbih qed iddaħħal fi mhux biżejjed, għalfejn mhux biżejjed, ma stajniex nifhmu. Mbagħad bdejna naraw ċertu affarijiet, ċertu konnessjonijiet, ċertu preżenza qawwija u bdejna nissuspettaw. Mbagħad meta qawwija ta' xiex? Ta' karattri. Illi taf kif inti meta tkun qed tagħmel investigazzjoni tiegħek jibdew jittilgħu ċertu ismijiet. Għadda dawn l-ismijiet bdew jidhru madwarna. U bdejna ngħidu għalfejn. Taf kif, ġifieri jekk inti ġurnalist, saqsi domandi, ġifieri. U li kien vera irritanti illi aħna dak iż-żmien newsrooms konna fuq austerity measures imma b'mod qawwi. Dak it-tip tittuħu l-mak tiegħek, il-kafe tiegħek, il-kuċċarina tiegħek, it-zokkor tiegħek, m'għandek xejn. Xejn dak it-tip il-bramel fuq għax qed iqattru ma investew xejn apposta biex nkunu skomdi u rridu noħorġu minn hemm. U aħna bħala newsroom konna qed nirreżistu, ma rridux nitilqu mill-Belt. Għajna speċi bearing kondizzjonijiet inkredibbli. M'għandek xejn fis-sajf lift ma jaħdimx erba' solari, sħana, fannijiet, power cuts għax għandek l-ilma inkredibbli, ġifieri sitwazzjoni. U taħseb li kienu qed jagħmluha bi-strateġija biex idejqukom biex fl-aħħar iċċiedu l-armi u tajdu. Jiena sakemm ma nafx hemm ġara fl-aħħar għax jiena mbagħad ovvjament tlaqt qabel indunajt li ma kienx hemm. It-Times mi kienx tkun. Għalhekk tlaqt mit-Times. Le, tlaqt mit-Times għaliex.
meta Daphne bdiet titkellem fuq Adrian Hillman u Keith Kembri, undunajna li kien hemm lik, mort fuq l-editur, Ray, għatlu Ray, għatlu jek, hemm bżonn investigazzjoni, aħna rridu investigaw lilna nfusna għax inkella m'għandniex kredibilità. U kien qabel, ġibna il-membership, aċċettawna u bdejna investigaw. Kif daħlet did-data tal-Panama Papers, take a step back u tajt, fis-sens, għandek gvern illi 5 tiem qabel mażel il-kabinet, l-ewwel ħaġa li jagħmel, illi jiftaħ daw il-kumpaniji l-Panama. Jiġifieri, il-roadmap li bdew jitkellmu fuqha kienet ċara ħafna b'daqqa waħda. U Hillman kien diġà jiffigura dak iż-żmien? Kienet qed issemmih Daphne, diġà dak iż-żmien. Ma konniex nafu eżattament l-involviment x'kien, imma we were still investigating, imma kien hemm kollox mifrux. Ġifieri dettalji mbagħad tittaqgħat imma kien hemm kollox. Żgur kien parti mill-bitzilla għadna ma fimniex eżatt. Kollox mifrux. Jien dak il-ħin għad nistgħu. L-ewwel nies kif bdejna nippubblikaw mal-ewwel jiġu l-avukati fuq hekk, kif bdejna nippubblikaw l-ewwel tliet stejjer kienu fuq Konrad Mizzi u l-kumpaniji tiegħu. Libel fuq kull waħda. Kull darba tippubblika libel. Ovvjament biex iwaqfu l-istejjer. U bat jiġik l-avukat li ma tistgħux tippubblikaw. U x'ma nippubblikax wara dak ix-xogħol kollu. U żgur ħan nippubblikaw. So ġlieda, jiġifieri kien perjodu stressanti ħafna. Imma mbagħad rajt kollox u għad nista' nippubblika. Fis-sens jekk inti taħseb li storja ta' Gaffarena kellha impatt 10 snin wara, għax issa fl-aħħar inkonkludew kollox. Għad nista' nippubblika tużana ta' Gaffarena għad musa nbidlu xejn. It's too ingrained, it's too well concocted, ma ħanaslu mkien. Mbagħad kien approachani Simon Busuttin biex nejn il-kampanja. U dak il-ħin jiena ħassejt, inspiegajt ta' ġifieri ktibt artiklu fit-Times fej spiegajt l-qarija tat-Times għal fejn ħanitlaq. U jiena dak il-punt tiegħi kien that if a government is not abiding by the rules of democracy, you can't fight it on that level. Fis-sens bħala ġurnalisti nistgħu nippubblikaw kull skandlu li hemm għax mhux se jinbidel xejn. Fis-sens il-gvern mhux qed jirrispetta il-valuri demokratiċi. Ġifieri x'punt hemm. Allura ħassejt li hemm bżonn kampanja. Ma mhux ifittex jien, ġitek. U d-deċidejt, insomma, kellimt l-editur, kienet deċiżjoni li saret mill-lum għal-għada fis-sens ta' apparti l-ewwel għatlu lek ħafna drabi, babet nħossni li mhux maħniex qed naslu, mort kellimt l-editur għatlu għandi l-offerta, għatlu aħjar nagħlqu mal-ewwel għax imbagħad ikollok ċertu perjodu ta' konflitt, ġifieri. Għatlu Times jekk m'għandha xejn dawk il-prinċipji tirrispettu. U insomma, li ġara xarej wara li tħaltem, unfortunately, kon diagnosed marda serja. U jimar fuq sajma għatlu ismatlu, jina għatlu I have to undergo treatment, għatlu ma nafx kem għandum, it can be 2 months, it can be 6 months, it can be 2 years, għatlu ma nafx. Kienet fil-bidet għatlu ma nafx. Għatlu ġifiri jina munissa, għadna l-lek munissa li għani għaf, għax ma nistax għandek bżon lajnuna, hemm bżon ta' ovvjament jimu se jkolli s-saħħa li nagħmilha. So jiena xarej wara li jiena qatt mal-Partit Nazzjonalista jien irreżenjat. Il-partit di qatt ma ħabbara. U għadni sa ġurnata tal-lum being blamed ta' 40,000 u l-lumi u l-affarijiet għax tagħmel. Imma xorta kont nemmen, fl-axħar mbagħad wara li kamt Joseph Muscat kien ħabbar elezzjoni f'daqqa waħda, kienu bdew ħirġin ħafna affarijiet mill-FIU fuq vitals u fuq kontratti oħrajn. U meta kien ħabbar elezzjoni f'daqqa waħda, dak il-żmien mbagħad kont għaddejt treatment u hekk waqt isma' għandi 4 ġimgħat biex ngħin mela ħammur u ngħin. Imma kont qed ngħin fuq livell ta' communication ġifieri. Żgur li ma kontx l-istrateġista tal-Partit Nazzjonalista. Għalfejn ma ħabbarix taħseb imma l-Partit Nazzjonalista din ma nafx, titassas il-Partit Nazzjonalista ma nafx. Kienet jipprova jirrispetta l-privatezza tiegħek għax. Ma nafx. Onestament ma nafx. Għax at that point I was too weak to even. U dak kollox fl-2017 għandi raġun.
2016. 2016. Ġara ħafna 2016, 2017 kienet sena diffiċli ħafna. Kienet sena turbolenti għal-pajis biex la sar sfreġu mir-Repubblika u fl-istess ħin inti għaddejja minn sfidi personali enormi. Għasejt niftakar, yes. Meta taħseb dwar dak il-perjodu, x'emozzjonijiet jitnislu fik? It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħin eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu t-timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-Università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Nis apprezzament qawwi tal-fatt li għaddejt minna. Thankfully, rix tajjeb, ġifiri dak l-ewwel kien perjodu diffiċli ħafna. U hemmhekk fil-fatt illi jienu Dafni ferra sirna ħbib. Għax Dafni avvolja kienet ċaħat jekk palmatlek qabel, iċċempilli fuq stejjer l-emulaw, ma kienx hemm ħbiberija, jien kont qed inżomm lura, ara x'impattandu il-ħidma kollha li ssir biex tiżola u tiddiskredita ġurnalist. Għax min hemm kont ġejja jien. Inti għalhekk inti għalhekk ma kontx ittija biex ta' wisq. Mhux ma kontx ittija ma sejniex bib għax ma kellek f'moħħok dan il-mit ta' Dafni li hija persuna. Meta tiltaqa' ma' xi ħadd. L-ewwel l-impressjoni għandha xi ħadd mhux dak li smajt fuqu jew fuqha. Kien hemm konverzazzjonijiet, ġifieri mhux jiena mhux ħanħalli ħadd li nibblokka lil xi ħadd għax it was a functional work relation. Mbagħad meta hija xina affordja l-partit ma ħabbarix jiena poġġejt fuq Facebook speċi ħbibi u hekk speċi isma' jekk mhux nkellimkom għax għaddejja minn perjodu xejn diffiċli. U ħadet interess qawwi. U kienet, isiri 6 xhur 8 xhur. Darba fil-ġimgħa tibgħat li messaġġ, Caroline, do you need anything? Are you okay? If you just want somebody to talk to, I'm here. I can come. Tell me. Darba fil-ġimgħa kienet tibgħat illi jien fil minnhom bejt ngħid imma dil-persuna laqas bibi, fimti, illi kienu ovvjament kienu daqshekk regolari, baqgħet hemmhekk, 6 xhur minn baqgħet hemmhekk li fil minnhom. Kif bejthom ħosni speċi aħjar, qatt ma jistax ikun dil-mara, qatt Dafni la kam hom. U kif insertat, kien xi ġimgħatej wara l-aħħar treatment illi kont għamilt. U jiena kelli appuntament il-ġimgħa wara biex imur għat-tabib. U ċempili tabib. Għatla, excuse me, this is doctor, ta' ma jmux il-test marru zina. Għalli Karla, għalli tinċempilek għalli biex jisarraħ moħok. Għalli all good. U jien dak kont dari leja, kont edha, til-kab, zammejtek, saqajja ħasajtom ħajċedu, għax di relief you can't imagine, you know, tista' go either way. Ma konċet nisana telefonata, ġifiri, dak il-ħiq mal għajtek, u ħassejta ġit minn warajja. Etnajlek, l-ewwel darba niltaqgħu. Biċċ biċċ. L-ewwel darba niltaqgħu biċċ biċċ. Zammitni minn hawn, dawritni u għanqitni. From that moment on, and a few months later she was killed, which is a tremendous loss. Jien kelli ftit l-esperienza ma' Dafni, qatt ma ltqajt ma' Dafni, ġili xerjat xi xogħol tiegħi kienet, però kont iltqajt ma' Matthew u kelli wkoll dan il-biasin li dejjem smajt jien kont niktab is-sati raġel kont niktab iċ-ċajt fuq Dafni mingħajr ma kontx naf eżatt Dafni kienet naf li kienet biex ta' a good punchline. You know, u kon nisma' ħafna affarijiet li Dafni elitista, kattiva, arrabjata, eċetera. U niftakar wara l-elezzjoni tal-2017, insomma, kont ġabdejt nikkorrespondi ftit ma' Matthew, u għatlu niltaqgħu spiex ta' naraw x'ħan nagħmlu minn dal-kaos kollu spiex ta'. U morna nieklu, u
wieħed mill-iktar nies ġenwini u autentiċi l-tqajt ma' u kemm jienu kemm il-mara li tnej kellna dal-bajis fuq Defni, tlaqna meħdejh u għadna impossibbli li dil-mara i dak li jgħidu li i jekk rabbit lil dat tifel. Mux li lubis. Għandi l-privileġ naf l-Andrew u l-Paul u koll. Huma tlieta min-nies li skills tagħhom huma kompletament differenti, ġifieri illi inti tkun tista' tgħin tliet individwi to reach their full maximum capacity, f'areas kompletament differenti. Kollha well-read, articulate, well-educated, ġifieri manjieri kollox u tajt. Kif jista' jkun, jekk dil-mara kienet dak li qed jgħidu li kif jista' jkun irrabbit tlieta minn nisek. Jiġifieri niltaqa' magħhom kull darba niltaqa' magħhom inħossni onestament privileġġjata li nista' nkellimhom għax nitgħallem kull ma niltaqa' magħhom nitgħallem minnhom. Matthew partikolarment. Jima Andrew l-tqajt darba ma nasibx li ftakar li ta' għami, jina mitħabta konna għot Londra u jien konna uħraġ ma' tfajla u kien juħraġ ma' l-ħabiba taħħa u kien hemm Notting Hill Festival. Jien dak il-ħabta kont għadni naqra mtajjar, nammetti. U ħriġna insomma dal-ostja Carnival, insomma ta' Notting Hill, jien waqaftu xtrajta u quart vodka u quarter da' 250 sa' kem wasal sa' tren kon ġal iż-żiltu. Tista' timmaġna kemm kont prudenti, din nitla fuq it-trakkiet u hekk tal-karnival. Ma nafx jekk għandux memorja tagħha di, ma jien għandi l-memorja insomma stax inkompli dik il-parti. Ma memorja ħelwin. Andrew jekk qed tara u forsi għafilejtek dakinhar jiddispjaċini. Mela, all right. Nreġgħu it-taħdida u għattu issa. Għed hossok ħafna iktar rilassata. Ma right? Le, sejra tajba. ħanħandu naqra il-kabel xeta. 10 points all over, man, il-patruni. Mela, nerġaw it-tadida l-lum il-ġurnata. Inti ta' kull-jum issa qafwiċek ma dawk l-aktar affarijiet severi, diffiċli, affarijiet li qed jiggravaw fil-pajjiż. L-imparti ta' dan kollu u għal-aktar urġenti li nħarsu liħ, taħseb? Jien naħdem fuq aspett ta' ġurnalizmu, ġifiri fuq dak nista' nitkellem. Għavolja nikopru ħafna issues, però naħseb li għandna problema qawwija fil-media landscape ta' Malta. Serissima, uniċi fl-Ewropa. Fil-problemi li għandna, ġifiri, għanna situazzjoni fej. Apparti li għandek il-maġġor parti tal-medja fil-pajis li huma tal-partiti, għandek dominanza assoluta minnaħa tal-gvern fil-public, dak ngħidu l-public sphere. Illi ma tistax tajt inti li għandek demokrazija qed taħdem meta m'għandekx media landscape illi hija b'saħħitha. Mela, jekk aħna l-ewwel nies għandek l-aspett illi meta għandek il-medja tal-partiti qed nitkellmu television, radio, gazzetti, ġurnata kulħadd online kollox. Jekk tqis li x-shift hija website waħda kontra daw kollha tibda tifhem id-diffikultà illi l-messaġġ tagħna jasal lin-nies. Din il-medja tinkoraġġixxi ċertu partiġanizmu illi football fanaticism ngħidlu jien, ġifieri m'hemmx dibattitu. Qed jistennew il-partit ċajdilhomx jaħsbu u jirrepetu. U marru fuq social media u jibdu għajru l-istess messaġġ. Ġifieri din mhix diskussjoni, dan mhuwiex dibattitu ejna nwaħħal fil-partiti politiċi għax għandhom obbligu illi jinkoraġġixxu dak id-dibattitu l-suriet in-nies jekk aħna qed nitkellmu fuq policies ma tiġax tajt għax isma' dak taf x'ġaralu bil-mara le men
jekk inti qed tippromovi dat tip ta' dibattitu mbagħad toqgħodx tiskandalizza ruħek li fuq social media kulħadd qed jara xulxin. Inkella żul minn nofs, it-tnejn intom, żulu minn nofs it-tnejn intom, u ħalluna nagħmlu xogħolna. Għandna nuqqas ta' media literacy fil-pajjiż. F'Malta ħafna nies m'għandhom sens veru tal-ġurnaliżmu suppost ikun. Rindunaw aħna meta nagħmlu ġurnaliżmu veru u nies jistaqsuna b'mod ġifieri ikunu m'għandhomx fejn iduru, imma għalfejn qed tardu hekk u mhux hekk. U nagħmlu ħafna ħin nispjegaw in-nies għalfejn din il-perspettiva u mhux din, għalfejn morna mhux qed nimponu perspettiva, qed ngħidu aħna wasalnaw bejn ċekajna di u di, kemm jista' jkun għalhekk nodu pjaċiri aħna għandna komunità madwarna, aħna the Shift Community Fund, ġifieri aħna sussidjati mill-poplu, ġifieri in-nies jikkontribwixxu għadhom aħna ħanamlu din l-investigazzjoni. U huma jiffondjaw dik jagħtu jikkontribwixxu lejn dik l-investigazzjoni jew lejn battalji li għandna fl-qrati u dal-affarijiet. Kif isiru jafu n-nies ix-xogħol li qed tippruvaw tiffundaw? Kif xaħat li pereżempju tisegwu l-podcast? Kif jista' jkun jaf ma Caroline u The Shift qed jagħmlu din ix-xorta ta' investigazzjonijiet, jien nixtieq nikkontribwixxi għal din l-investigazzjoni, kif wieħed jista' jagħmel? Aħna għandna email address, għandna membership database, ngħidulhom members fis-sens ta' komunità, you don't even have to donate anything. Tista' tkun membru tagħna laqqas biss tikkontribwixxi, ma tista' tipparteċipa. U aħna time to time insaqsu n-nies speċi isma' x'taħsbu di jew di. Vedu no, daw interessawna. Ġili nagħmlu affarijiet li ma nistax dejjem nikkonsultaw fuq kol aspett li nkun investigaw għax ġili kull storja tiġi u titoħroġha, ġifieri. Imma mbagħad ġifieri minn dak l-aspett nikkonsultaw magħhom. Umbat għanna newsletter, emmek, they can subscribe, jituna l-email taħħom, emmek aħna every week nabdejt jawhom dak li qed nagħmlu u dak li qed naħsbu li ħan nagħmlu. Kemm jista' jkun nipprovaw, ovvjament aħna tim żgħir. Dik konsultativ fil-fatt. Kemm kbir it-tim tiegħek? Malta qegħdin 5 u għandna 4 barra, Switzerland, Albania, Montenegro and Berlin. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tgħaddi fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. So, irrid imur ta' dimensjoni internazzjonali, ma ħanixtaru ftit li jiġri fl-uffiċċja u Malta. Daw il-5 minn nies jinkludu lilek? Yes. Okay. U ma kollha full time? No. Le. No. U mhumiex full time minħabba li il-riżorsi finanzjari ma jippermettux li jkunu full time. Il-riżorsi finanzjari huma ovvjament primary issue. Però ukoll specialization fis-sens illi l-ewwel ħaġa li għamilt meta bejna x-shift kienet illi għat-tim ta' esperti minn kampijiet differenti, liġi, accountancy, affaj. U li jiġriju, inti kollok, per esempio, qed tagħmel investigation, inti tpoġġi ġurnalist fuqha, jew 2 jew 3 skont l-importanza tal-istorja. Però inti trid l-expertise. Inti jista' jkollok dokumenti kemm għandek dokumenti, ma tafx analizzhom minn tista' tasal. Allura bnejt dan il-speċi committee ngħidu aħna. Illi inti għavoli nippubblikaw 3 to 5 stories a day, ma namlux l-istqarrijiet tal-partiti politiċi u hekk minn da ma namlu xejn, nagħtu spazju biss il-civil society. Opinjoni minn aspett ta' ċittadini u nies. U speċi Umbad, jek ikollok, per esempio, umbad ikollok daw għaddejn kollha on the back burner ngħidulhom aħna. Ġifieri ikollok ħafna investigations għaddejn fl-istess ħin. Umbad għax inti għandek il-big picture, umbad kif ċaġa tagħmel sens toħroġha għalfej għax meta toħroġha dik xi ħadd hemm barra jkun jaf xarra fuqha
jiġi għandek tibni biċ-ċoħra mill-puzzle u tibqa' timbena. Vitals, l-istorja tal-isptarijiet, jina naħdmu fuq 4 snin. Dejjem on the forefront, ħafna mela ħareġ fuq Vitals aħna ħriġnieh. Dejjem xi ħaġa li attiva, the backburner, electrogas, l-istess ħaġa minna ħatana. Dawn huma investigazzjoni dejjem jibqgħu miftuħin minna ħatana. Kif nagħlqu biċċa nippubblikaw, kif niftu nippubblikaw. Imma hemmhekk inti għandek, jiġifieri anke ġurnalisti żgħar li qed jiġu trejnjati fuq investigative journalism u dal-affarijiet. Dejjem għandhom l-input tal-esperti. Skont jiġifieri they can always pull them in as they need them. U dik għamlet, għax jiena ħdimt f'ħafna newsroom f'Malta u anke barra. Dik ħassejta nuqqas meta kont qed naħdem Malta. Anke minħabba nies li huma esperti ħafna drabi jiġu anke minn kampijiet politiċi. Mhux eżemmi ta' jiġu minnhom għax ipoġġuhom hemm. Anke aħna kull meta kien hemm gvern nazzjonalista, jiena kont ikkonsidrata laburista. Issa li hemm gvern issa konsidrata mill-kamp. Ġifieri għanna daqxej ta' diffikultà li kritika tal-gvern mela inti mill-kamp liħor, inti l-għadu, inti għandek agenda tijak, inti għandek bajsi, inti għed t-provatejn il-dal-politiku u politiku liħor. Dawn affajt li għahna ma' nkorġis naħarbu minnom, again, ġeja mis sistema politika li għanna f'Malta u nwaħħal fil-partiti politiċi li għal sistema li t-benefika lilu, l-ħat iktar. Jiperpetwaw biex jabbużaw. Il-ħadd iktar, ġifiri, aħna l-ewwel 3 snin, ġifiri, kena diffikultà kbira, ġifiri, bdew jgħidu, ġifiri, li il-Partit Nazzjonalista qed jiffonda l-Shift News. Bejn nitħa. Il-Partit Nazzjonalista qasi ħares il-pagi tiegħu ħajġi ħallas ix-Shift News. Jiġifieri tad-daħ imma inti m'għandekx aċċess għal biex ma daw kienx biex tgħidilhom isma' mu veru xejn. Tista' toqgħod tippubblika l-istejjer tgħid isma' mu veru. Issa aħna l-unika newsroom f'Malta illi kif aħna nippreżentaw l-audited accounts l-MFSA aħna nippubblikaw financial statement fejn ngħidu nagħmlu graf mela dis-sena aħna daħħalna pereżempju 53% mill-pubbliku. 8% mill-events li għamilna dibattiti u art exhibition, l-artisti kontribuxu l-xogħol tagħhom u dak huwa il-kontribut tagħhom. Jiġifieri u nispjegaw kollox aħna fl-aħħar tas-sena 1%, 2% Google Ads. Nispjegaw minn fejn ġibna l-flus. Grants xi 38%. Dawn huma investigative grants, European Commission, International Organizations, illi ikunu iridu jinvestigaw ċertu affarijiet. Għana ovvjament noħdu grant fuq money laundering jew fuq l-ambjent ta' tip ta' affarijiet. U nispjegaw minn fej ħadna l-flus u fejn infaqniju. L-unika newsroom, ġifi aħna nemnu f'dik it-trasparenza, aħna nemnu illi għandna nkunu l-eżempju tal-bidla li qed nitolbu. Mhux hekk. U dik problema oħra tal-partiti li il-kontijiet huma taħt satra assoluta. Mhux qed iħallsu taxxa. Is-sorsi, il-fond, trasparenza ta' xi ħadd tiġi tgħidli jien kif għandi opera. U aktar minn hekk toħloq playing field li xejn hija. Mek toħodha minn aspett ġurnalistiku hemm problema kbira. Daw qed ikkompetu mal-medja indipendenti fuq riklami, fuq riżorsi, jiena qatt ma nista' naħħaq, ġifieri għafola bdejt qatt qabel Partit Nazzjonalista qal biss issa jħallas il-pak. Imma xorta bħala partit ħafna iktar riżorsi u saħħa milli għandi jien. Jiġifieri qed nitkellem oppożizzjoni. Aħseb wara l-gvern li kompletament ħawer il-public broadcasting. Ma tistax issejħlu public broadcasting iktar da. State broadcaster. Literalment propaganda mill-bidu tal-aħħar. Propaganda assoluta. Mbagħad għandek iċ-channels kollha tagħhom, u mbagħad għandek id-dominanza fuq social media, il-flus li jonfqu biex jikkontrollaw id-dibattitu, apparti li għandek secret groups u l-affarijiet li ħatmu biex dejjem joħorġu u jinfiltraw id-diskussjoni u jdaru b'ċertu mod, apparti l-advertising, il-flus li jonfqu fuq advertising, fuq social media. Daw is-secret groups għadhom joperaw? Għadhom joperaw u. Ma jistgħux jagħmlu dak li kienu qed jagħmlu qabel għax kxifna kollox u limitati, ma li jiġu jinħolqu taħt ismijiet differenti. Ma il-kunċett għadu hemm.
Il-kunċett Kunċett għadu għadu, forsi yes, m'għadux daqshekk effiċjenti daqskemm kien qabel Għax dejna żverajtu we're ċertu there. affarijiet Yes, yes. u jafu li intom qed timmonitorjaw allura speċi għadu naqra iktar attenti ma jkunx daqshekk espliċti. Id-dimensjoni internazzjonali ta' The Shift News semmejt l-Albanija, Montenegro, l-Ġermanja u l-Iżvizzera. Mela, daw il-kollaborazzjonijiet ma' msieħba internazzjonali għamiltuhom bi-strateġija, ġifieri għażiltu li jkollkom xi ħadd l-Albanija għal raġuni partikolari li tinvolvi investigazzjoni jew hemm xi għanijiet oħrajn. It's a mix. L-ewwel nies għamilt l-ewwel sentejn meta kont qed nibni x-shift. Siq waħda Malta, siq waħda barra. Tinsiex ftaħt ix-shift tliet ġimgħat wara li Daphne inqatlet. Kif għatlek ma kienx hemm business plan ma kien hemm xejn. Però li kont naf żgur illi we're not going to be welcomed fis-sens naf il-kuntest tal-medja f'Malta li naħdem fih snin twal u kont naf ir-reazzjoni li ħajkun hemm u għad jekk aħna mhux se jkollna speċi backing għandi bżonn backing internazzjonali. Mhux se ndaħħal nies f'dal-proġett jekk jien ma nistax nipproteġihom għax kollox fuq spaltin kellha ħajkun. So għamil sentej nizviluppa relazzjonijiet ma' newsrooms barra, ma' International Press Freedom Organizations, Reporters Without Borders, International Press Institute, European Center for Press and Media Freedom, European Federation of dawn ma kollha partners tagħna fi sens naħdmu magħhom. Aħna il-media partner ta' Reporters Without Borders Malta, għandna relazzjonijiet tajbin ħafna ma' dawn l-organizzazzjonijiet kollha għalfej għaliex jekk xi ħadd u kellna ħafna minn dawn l-affarijiet li qed jiġrulna li l-ġurnalisti tagħna jiġu attakkati jew miġu medda illi jiena kelli bżonn nagħmel żgur illi hemm xi ħadd hemm x'imkien fejn indur fej jekk ma nsibx għajnuna Malta, insibu l-għajnuna. U din kienet taġit ħafna, kienu nużawa iktar minn darba waħda. Yes. Xtibta għajnuna, ġviri, meta tajt jiproteġu. Xtibta teddit u xtibta rezoluzzjoni un bat joffrulkom daw l-entitajiet? Xtibta teddit u għata xej, damanda ta' xej diffiċli, fil-sens it takes a lot of shapes and forms. U kif u kol ġurnalist jirreġixxi għal tedit. U għandek problema biex ir-rapporta Malta. Dik l-ewwel problema li kellna. Tmur għand il-pulizija u jgħidulek imma di mhux teddida. Imma inti qed tirċievi, pereżempju, biex nagħtik eżempju, okej, mhux. L-istess messaġġ kuljum fi 3 ta' filgħodu fuq il-number personali tiegħek, fimt? Għandek il-familja kollha, f'dak il-ħin, ġifi it's intended to disturb, it's intended to harass, imma as such mhix teddida, pulizija ma assolutament xejn. X'tibta messaġġ ikun hemm? Ivarjaw. Il-punt mhux dak il-punt li qed nagħmel, it's not what's said, it's the pattern. That's harassment. Imma inti tmur għand il-pulizija, tmur police station. U tajt irċevejt dal-messaġġ, dak mhux teddida ħi. L-ewwel nies tagħmel sija tipprova tikkonvinċi l-pulizija li jien ġurnalist. Għax l-ewwel reazzjoni li jkollok biex ma jieħdux ir-rapport. Dik kienet problema għal żmien twil. Il-ġurnalisti għandhom fid-demokrazija jew għandu fil-kuntest Malti, il-ġurnalisti għandhom jiġu mħarsa biex hemm xi ħaġa li tħarishom iktar minn ħadd ieħor. Skont il-kontestu. Jekk inti qed taħdem f'pajjiż demokratiku, m'għandek bżonn sistema partikolari, għax hija parti mill-kultura tal-pajjiż u mill-ġid tal-pajjiż li qed jiġu osservati u implementati. Ġifieri jekk qed jaffajt mixin sew m'għandekx problema. Imma mhumiex mixin sew hawnhekk. Rajna daqsxejn ta' sforz min-naħa tal-pulizija li hemm xi liaison issa maħtura, eċetera. Imma taf kif sirt navvija dil-liaison min-naħa tal-pulizija, kont qiegħda Berlin, min kont qed inkellmek meta kont hemmhekk f'Ottubru. Kont qed nippruvaw nagħmlu l-appuntament tal-ewwel darba.
U jiena għamilt presentation hemmhekk il-Publishers Summit ta' Berlin. L-għadda nirċivi telefonata. Hello, jiena spettur sa' xenza, aħna informati li on the periphery of your on the periphery of your presentation at the Publishers Summit, you said you are not coming to Malta anytime soon because you fear for your life. Especially, you're trying to comfort me here, or taf kif, it's almost manipulative, especially, dak il-ħin tuħu paslura, tajt, is this a message that they've listened to what I've said? Or is it really reaching out to help? Għaxina, għattela, skuż, bil-rispet kollu, għattela, jiena ma nafx what you heard on the periphery, għattela xkulħat kien Ġermanis, jien ma nitkellimx Ġermanis, jiena tħalt għamil representation tlat. Iġifiri, ma nistax nifhem xi smajt on the periphery, which made me think it was more of a message of we know exactly what you're saying. Ġifiri ti dal affarijiet kontattom? No. Ma tomx, mela, they didn't know exactly what you're saying. Jina kelli flight lura b'bukjat Malta. Jina ħamur imparla li ma nafx meta ħamur lura Malta, meta għandi flight lura b'bukjat. So they were wrong. Of course they were wrong. Kienu għet jistaduk? Bil-fors, għax kiku jina kelli konverzazzjoni ma' nies on the periphery, ġifiri, wara li għamilt presentation, mort kienem u tkellimt ma' nies, nifima. Pero kien vera kuntest partikolari li ma stajt nitkellem ma' ħadd għax kien kolħadd Ġerman ma setgħux jitkellmu bl-Ingliż. So għamilt il-presentation kienet translated u tlat. So vera kien kuntest partikolari fejn ma tkellimt ma' ħadd. Allora fejn irġajlek. Stramba l-affari u x'sar minna dik il-konverzazzjoni? Rispondejt, jek joġobkom għajdu li fejn smajtu dal-affarijiet, għax jien ma tkellimt ma' ħadd u jien għandi tiket lura Malta. U jek kolli bżonkom najdilkom, għax nishtiq illi kien moment illi nara mitnej jista' kun krem intenzjoni tajba, speċa minnaħa tagħhom li għajdu isma'. Il-bibtana dejjem miftuħ. Aħna mhux noqgħod ndejqu pulizija fuq l-affarijiet. Ġifieri aħna over all this time. Tant damu biex joħolqu xi tip ta' bidla jew impatt jew dalla liaison issa at this point. We had to take care of ourselves. We've done it. We have the system to take care of ourselves because we couldn't rely on the authorities or the police. So it's the international network that offers you the protection that you need? Not only. Not only meaning inkluż il-Pulizija ta' Malta? No. So, ma nafx tixtespandi fuq dal-punt? No. Ma tixtiex tespandi fuq dal-punt. Meħa par protezzjoni tan-nies. Ta' daw l-individwi. Ftemna. Notu kafe? Iva ta' thank you. Oh! Mela, apparti kafe, kalma. Issa, joġbuk il-kafe, ektar me konverzazzjoni miħaj, apparentament. Il-problema ta' self-esteem, ek da' Għand il-manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfaw f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. Mela, illum xana, bro. Ma batu li xekler illum. Nkellmu il-met jifu għadi. Dixni. Mela, għanna kull xorta ta' makarons għawek. Inti wikila jew? Le, m'intix wakila? Tikolom lokadelti għak tinkwitax. Xan ektar bro għaw. Dark chocolate and salted caramel macarons, għal kultur ta' macarons. Dixini bro ma. Kansi, mux għet nifem. Le, mux il-granola bar, di, il-kbira ovvjament marret fuq. Għax ovvjament narabi. Classic Sovereign or Room. Which means it's like, di li daħlu fil-rom u għek, all right. Proprietà ta' John Mallija. Alright, narakom wara break. Kafe, manux, pipi. Mela, lura minn dik il-pawza. Xtaqt nirreġġa momentarjament it-taħdida lura. L-għolat, u xtaqt nsaqsikun sejt, li meta kont it-Times, kien hemm daw l-uħud li fil-li qed tikteb dwarhom u fil-li qed tarhom
preżenti fil-Kamra tal-Aħbarijiet. Jew mhux fil-Kamra tal-Aħbarijiet imma fil-binja tat-Times. Tista' tgħidilna minn kienu daw l-individwi dubjużi? Ma qed niżvela xejn ta' barra minn hawn fis-sens huma ġew akkużati fil-qorti fuq money laundering u fuq frodi. Qed nitkellmu fuq 3 managing directors tal-Allied Newspapers li huma l-publishers tat-Times of Malta. Il-newsroom tat-Times of Malta għandha d-difiża tagħha milli tajt li m'hemmx tipo huma indipendenti mill-management tal-kumpanija, tal-organizzazzjoni. Din l-stand newsroom ħadita meta jiena kont għadni ġurnalista hemmhekk. Niftakar li dak iż-żmien kellna diskussjonijiet kbar għax kien hemm ġurnalisti inkluż jiena li ma konniex naqblu li dika kienet l-istand li kellna nieħdu. Għalfejn? Għaliex biex inti tajt li inti indipendenti mill-management tal-organizzazzjoni trid tkun qed topera bħala newsroom fejn inti għandek il-budgets tiegħek. Tista' iddaħħal in-nies li tagħżel inti. Tista' tmexxi b'mod li huwa verament indipendenti. Fl-esperjenza tiegħi meta konna hemmhekk, jekk inbidlu l-affarijiet issa ma nafx, però niddubita. Kif tista' tgħid li inti indipendenti mill-management meta laqqas biss għandek budget biex tixtri lapis? Jgħid ikollok l-approvazzjoni tal-management biex tixtri l-stationing tal-uffiċċju, aħseb wara biex iddaħħal in-nies li għandek bżonn. Jekk qed nitkellmu fuq l-aspett ta' kien xinżel Adrian Hillman kuljum fin newsroom u jipprova jinfluwenza l-aħbarijiet, to be honest, iva u le. Għalfejn. Adrian Hillman mhux jiġi fuq id-desk tiegħi u jgħidli x'nikteb, x'nibgħatu jixxejjer. Ma mhux kaħatek. Li ġara meta jiena sirt news editor, kienu telqu xi 5 ġurnalisti ta' esperjenza. Mela jiena ħadd over. U għandi nofs newsroom, illi kellha news editor ta' qabli. Fl-istess ħin qed jiġra problemi kollha, Panama Papers, u m'għandix biex naħdem. Immur nibki kuljum qudiem il-management biex indaħħal in-nies li għandi bżonn. U qed ituni budget, fejn indaħħal xi ħadd żgħir bla esperjenza, qed niċċejnjah ħarid nagħmel iż-żmien biex dan il-bniedem ikun jista' jipproduċi fuq dan il-livell li qed nitkellmu fuq. Jiena ħassejt ta' sitwazzjoni frustranti ħafna. Kien hemm dibattitu qawwi dak iż-żmien, qed nitkellmu ġifieri 2016, okay? Ġifieri di raġa' inqalat u mbagħad meta ġew arrestati Adrian Hillman, Michelle Rizzo, Claude Licari, etc. Keith Kembri kien ikun fl-uffiċċju tat-Times, għax kien hemm ovvjament qrubija bejniethom. Kieku Keith Kembri jidħol fl-uffiċċju tat-Times, alla ħares tibqa' topera t-Times, imma ma jnux fejn jkun fiżikament preżenti hemmhekk, kellu ovvja li kellu aċċess. U għad hemm aċċess mill-aspett ta' OPM, ċarissima, mifissens ta' aħbarijiet. Mux ma jfissir, biex nkunu ċari, għax noqdu attenti illi ġurnalist irid ikellem il-kulħadd. Però mbagħad sta fuq is-saħħa ta' news editor u editur illi jiddefinixxi il-linja fej dik l-interference tieqaf. Mbagħad sta l-pubbliku jiġġudika mir-rapporti li qed jagħmlu gazzetti, kux qed jaħdmu jew le, ir-relevanza ta' kull gazzetta, ta' kull news portal, online, radio, ir-relevanza hija dejjem dak li ttieħ il-poplu, l-qarrejja tagħhom, l-udjenza tagħhom.
Jiġifieri il-problema li għandna kif tkellimna qabel, il-fatt illi għandna dominanza mill-partiti politiċi, allura n-nies għandhom naqqas ta' esperjenza ta' ġurnaliżmu veru, x'inhu. U naħsbu li għandna ħafna xogħol x'namlu fuq aspett ta' media literacy, fuq kampanja biex il-partiti politiċi jifqu jindaħlu fil-media landscape. Sakemm kien hemm kawża l-qorti, eċċetera, dan huwa kollu xogħol importanti. Ma x'ġara mal-ewwel. Il-Partit Laburista qal dan huwa attakk mill-Partit Nazzjonalista. Partit Nazzjonalista qasbis jirreġixxa fis-sens ma ddefendix il-pożizzjoni biex fil-qaset jgħid mnaħa jew oħra qiegħed x'imkien fin-nofs. Però il-problema tal-medja tal-partiti fil-verità ġejja mill-partit fil-gvern. Fis-sens, illi jkollok inti oppożizzjoni illi għandha medja, dik hija importanti f'kuntest fejn m'għandekx bilanċ. Imma aħna l-liġijiet tagħna għadhom jiddefinixxu bilanċ. Wieħed speċi jitfil il-ieħor. Ma l-verità x'imkien fin-nofs. Wieħed jgħid iswed, ieħor jgħid abrat, wieħed jgħid gris, ieħor jgħid isfar. U jekk il-medja indipendenti li qiegħda fin-nofs tibqa' tirrapporta dan għalek, u l-ieħor għalek, u dan għalek, u l-oħra għaletek. X'għandna mhux dak. X'għandna. Diġà għandek il-medja tal-partiti qed jagħmluh da. X'għandna illi aħna niffilterjaw. Nagħmlu dawk il-judgments għax din ħaġa għandna diha. Illi ġurnalist m'għandux opinjoni, m'għandux bias, damu veru assolutament xejn. Jiena meta qed nikteb storja u qed nażel il min inċempel u nikkonsulta, diġà għandi bias. L-importanti li nkunu onesti mal-qarja tagħna. Għalfej għamilna id-deċiżjonijiet li għamilna. Minn fejn aħna ġejjin. Dak li nemnu fih, x'inhu? Li tkun onest mal-qarja mal-udjenza tiegħek. Dik importanti. U mbagħad jafu minn fejn inti ġej u jafu għalfej ħadd id-deċiżjonijiet li ħadd. Sakemm qed tispjega l-proċess il-qarja tiegħek. And it's honest, that's fine. L-idea illi ġurnalist huwa bniedem mingħajr opinjoni, mingħajr bias, mingħajr idea, hija falsa, kompletament falsa, hija ipokrizija. Qed nipprovaw aħna bħala dixif nispjegaw dawn l-affarijiet. Qed ngħidu aħna yes we're biased. This is what we're fighting for. Taqblu magħna ma taqblux. Nisimgħukom xortek ma taqblux magħna. We discuss, we always discuss. Imma aħna ġejjin minn hawn u jridu naslu hawn. X'taħseb li d-shift jista' jagħmel aħjar? Ħafna nistgħu nagħmlu aħjar. Aħna newsroom żgħira naħdmu bir-riżorsi li għandna skont il-riżorsi l-pubbliku jtina jew grants u dal-affarijiet naħdmu iridu differenti, aħna naħdmu differenti minn newsrooms oħrajn mill-aspett li f'newsroom stability inti għandek il-newsroom u mbagħad għandek sales team u aħna m'għandniex. Jiena nirbex 5 paper kuljum. Irid nħossib human resources, irid nħossib il-funding, irid nħossib il-sales, irid nħossib l-affarijiet kollha. Fl-istess ħin irdu nittrejnjaw il-ġurnalisti li deħlin, inżommu l-impenji tagħna li għandna fuq livell internazzjonali, jiġifieri hemm ħafna xogħol u aħna tim żgħir. U kull sena niżviluppaw, jiġifieri jekk inħares fejn qegħdin issa fil-5 sena tagħna, fejn konna fl-ewwel sena inħares lura, u kultant tajjeb li tħares lura għandna dejjem taf kif tqum filgħodu dejjem qed tiġġieled il-problemi ta' għada. Però rari tieqaf u tħares lura u tajt ntlaqlu minn fejn ġejna. Kemm xejna. U li nipprovaw nagħmlu l-esperjenza li ngħaddu minna dawk l-affarijiet li nitalmu, għana nipprovaw naqsmu. Malta ma tantx irnexxielna, hemm ċertu kompetizzjoni bejn newsrooms li ma tantx tħallik li tagħmel dawn l-affarijiet. Però fuq il-livell internazzjonali nitalmu ħafna u nofru ħafna.
Hija stramba li partikolarment di shift ikollhom kompetizzjoni ma' newsrooms oħrajn. Għax inhom fis-sens fil-pjanura kummerċjali nista' nifhem li aħna inklużi hemm taqtija għal-reklamar biex inti tkun tista' jkollok speċjal il-mudell ta' the shift, il-mudell finanzjarju ma jitfaħx f'kompetizzjoni diretta ma' Times jew mal-Malta Today, eċetera, eċetera. Assolutament ebda kompetizzjoni, fis-sens. Allura għalfej m'hemmx iktar kollaborazzjoni jekk m'hemmx kompetizzjoni. Minna għana li nista' ngħidleku, ma nistax nirrispondi għall-oħrajn, li nista' ngħidleku li meta kont ħaniftaħ ix-shift, jiena ċempilt il-kull editur, għattilhom, isma' aħna qed niftu dan minn perspettiva ta' kollaborazzjoni. Jiena li xtaqt nagħmel huwa l-kunċett ta' Bellingcat. Minix familjari. Ok, Bellingcat Investigative News Portal. Il-puntu mhux li tippubblika il-puntu li tiġbor il-fondi, iddaħħal ir-riżorsi, tagħmel l-investigazzjoni, tajt għandna riżultat. Mbagħad tikkollabora mal-medja, pubblikawha. Jien dak li xtaqt nagħmel, li nagħmlu dal-modell fej aħna m'għandniex obbligati nippubblikaw kuljum. Ġifieri kolli tim li qed jaħdem fuq in-depth investigations. Dawn naqbduhom u ntuhom in-nies. Intuhom l-oħrajn. ċempiltilhom kollha provajt nistabbilixxi dal-modell ma ħadimx. U għalfej falla? Għax ma kienx hemm għaxrawna bħala kompetizzjoni. Però intom kontu tipprovdulhom fis-sens l-offerta kienet li jiena nipprovdilek il-kontenut as-saġ. This was a competition. I can't answer for that. Naf li inti ma tistax twieġeb imma jekk forsi hawn l-edituri perswas la jkunu edituri li jkunu interessati fit-taħdir li tkun għajna għawent. Kalmuna, ħallu komment, batu messaċ. Lina, fuq dan il-punti ma ħanamel punti ħor għax I had an outburst on Facebook u nisma femmu wix u ħan nispiega da xej. Meta konna fil-Covid, kullħat kien għaddej minn periodu diffiċilissimu. Qabel ma beda l-Covid, in-newsrooms ġa kienu qed jippubblikaw l-independent newsrooms qed titkellmu sewwa, mhux qed nitkellmu fuq il-partiti politiċi, l-independent newsrooms. Kienu qed jippubblikaw editorjali fejn qed jitkellmu fuq state funding. Aħna ħriġna kontra state funding, mhux għal state funding huwa ħażin. Fis-sens, l-European Commission toffri fondi kull sena għal investigative journalism. Imma x'tagħmel? Dawk il-fondi ittihom il-Kummissjoni Indipendenti magħmula minn ġurnalisti u professjonisti is-settur li jiddeċidu x'proġetti japprovaw u mbagħad hemm sistema ta' application u reporting very rigid, ġifieri kull sent irid ikun accounted for. Aħna napplikaw għalihom dawn u noħduhom. Okay? Meta nitkellmu fuq grants, dawk. X'sar Malta? Meta f'aspett ta' state funding f'Covid, il-Prim Ministru kellu meetings mal-edituri tal-medja indipendenti, kien hemm ftehim fuq sa jieħdu qatt ma ġie pubblikat kemm ħadu daw in-newsrooms u jekk kien hemm xi ħaġa li huma kellhom jagħtu lura. Mhux qed ngħid li kompromettew ruhom, qed ngħid li ma nafux x'arranġament kien hemm. Aħna bħala The Shift kif innexxinna nibqgħu ngħixu f'nofs Covid illi bdejna nagħmlu riċerka għal organizzazzjonijiet internazzjonali noħdu grant biex nibqgħu mixin litteralment. U waħda minn daw kienet kellna grant mill-International Press Institute li għanunna isma' we have a Europe-wide project biex nifmu COVID funding jekk influenzax l-indipendenza tal-medja f'pajjiżi Ewropew. Kenna 3 artikli, ktibna l-ewwel wieħed, ma ktibtux jien, jiena kommissjonajtu l-akademika, persuna ta' riċerka ġifieri tal-punt għandha PhD ġifieri persuna li vera nammiraw vera. Elizabeth De Gaetano, waħda mill-ġurnalisti tagħna.
bniedma vera metikoluża, ġifieri meta niġu għar-riċerka vera nafda. Għatela, Elizabeth, in your hands, do the research, and then we consult with our international partners u naraw li kollox huwa fair. U da xogħol li dam ġimgħat. Kif riġna l-artiklu? Kien hemm sentenza waħda f'dal-artiklu illi tajt illi kien hemm fondi illi il-gvern ta' lill-medja indipendenti f'Malta ma nafux l-ammonti x'inhuma, ma nafux x'arranġament kien hemm. Dik kienet tajt is-sentenza. U din l-opaċità ma kien hemm xi punt fej ħarġu il-kmamar tal-aħbarijiet u spjegaw ruhom. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Dak li konna qed nisperaw illi ikun hemm reazzjoni fejn joħorġu jgħidu isma' aħna ħadna so much amount of money, ma kien hemm ebda arranġament, aħna komplejna mixjin kif konna dejjem nimxu, ma sar xejn minn da. Li saru illi l-edituri ta' 3 gazzetti indipendenti fil-pajjiż ċemplu il-kull we call them our pillars, ġifieri our international partners. Kollha kemm huma l-International Press Institute, Reporters Without Borders, European Centre for Press and Media Freedom. ċemplulhom kollha maqudin u qalulhom Caroline Muscat mhijiex ġurnalista, she's a political operative. Flok ta' risposti iddeċidew li jingħaqdu u jattakkawna. Jiġifieri diffiċli ħafna. Operating for who? Ma nafx, staqsirilhom, ma nafx what political operative I am. Jiena sa fejna fin. Dejjem kont konsistenti f'xogħli, ġifieri jiena qatt ma dort marih ta' gvern, ta' partit li daħal fil-gvern, jiena as long as I can remember working in my early 20s, ġifieri dejjem ħadd pożizzjoni jekk hux attivista, jekk hux ġurnalista. Dejjem ħadd pożizzjoni li hu fl-interess tal-poplu, ġifieri attivizmu. The shift mhuwiex newsroom biss, the shift is a movement, more than a newsroom, it's a movement. Importanti għax hemm bżonn bidla, relevanti sakemm irrelevanti. Imma din attitudni minnaħa tal-edituri tal-gazzetti indipendenti jiena ħassejtha unfair ħafna għalfej għax jiena ħdimt ma' daw in-nies. Jafu eżattament Caroline Muscat minni. Jafu li jiena nidħollu ħaġa fil-ħodu, nitlaq l-aħħar persuna nitlaq minn l-offiċċju, nitlaq b'6 files fidejja, nieżla mill-belt, għaż niżda niġġa karozza, u nidħol fil-ħodu bl-istejjer. Ġifieri jafu jiena kif naħdem, allura għalfej jagħmlu hekk. Mbagħad iġġenni ovvjament insaqsi iktar domandi mela għal xtajtuhom. Għalfej ħassejtu, għalfej aħna teddita. Ġieli bat il-telefonu tħaddit ma daw. Ma stajċ, ma jirrispondux. Ma stajċ, kiena għamilt xarejn nirrispondi il-partners tagħna fuq livell internazzjonali għalfej dawn qed jagħmlu hekk. Imna speċi innexxielna għax jien għamilt l-ewwel sentej tax-xift. Nagħmel żgur li jkollna dik il-livell ta' protezzjoni kif għadlek. Għax kont naf li ħaniġu attakkati, ma stenniċ ħaniġu attakkati minn kollegi tagħna stess. It-tama hija li jkun hemm tiswija però ta' daw relazzjonijiet. Dejjem nispera illi aħna innexxielna nikkollaboraw. Aħna maħniex edewa ta' xulxin. L-għadu tagħna jekk għandu jkun hemm għadu. Nasib għandu jkun hemm għadu. Le, mhux neċessarjament. Il-gvern m'għandux ikun għadu. Le mhux il-gvern, le mhux qed ngħid il-gvern għandu jkun għadu. Il-punt tal-ġurnaliżmu huwa skrutinju tal-gvern. Dik importanti għax għalfej qed tikkritikaw il-Partit Laburista u mhux il-Partit Nazzjonalista. Għax il-Partit Laburista hemm fil-gvern, il-Partit Laburista qed jonfoq il-flus il-poplu, qed jieħu deċiżjonijiet, qed jagħmel il-liġijiet. Għalhekk meta jinbidel il-gvern, l-iskrutinju jkun hemm. Nisperaw li jkun hemm iktar minn żewġ partiti wkoll.
Imma aħna kull ma nistgħu nagħmlu l-iskrutinju noħorġu l-fatti u mbagħad sta l-poplu illi jiddeċiedi il min jireġġi jew le. Le? 100%. Bħalissa qed nipproċessa l-ħasra li mhux qed nifhem huwa għalfej speċna hemm ovvjament hemm bżonn ta' iktar alleanzi u għal xi raġuni maħniex qed jirnexxielna dawn l-uħud li huma indipendenti, dawn l-uħud li għandhom din ix-xewqa li l-pajjiż imur il-qudiem, dawn l-uħud li jixtiequ jagħmlu ġurnaliżmu indipendenti lilin mill-magna propagandistika tal-partiti. Ma nafx għalfejn mhux qed impoġġu madwar mejda u nitħattu kif se nirreparaw Naħseb li huwa riżultat tal-kuntest li joħroq il-gvern. L-ewwel nies biex inkunu ċari, qed nitkellem fuq organizations. Hemm ġurnalisti illi huma kapaċi jaħsbu il-barra miż-żewġ partiti. Kieku ma laqqas wasalna fejn wasalna, irridu nżommu f'moħħna illi wasalna fejn wasalna fuq l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia mix-xogħol ta' ġurnalisti. Mhux mix-xogħol tal-pulizija jew il-gvern, mix-xogħol ta' ġurnalisti li sforzaw il-ftit li sar kien sforz tal-ġurnalisti u l-investigazzjonijiet li jagħmlu. Mhux Maltin biss, ġurnalisti internazzjonali. Again bis-saħħa tal-familja li daħluhom u nkoraġġhom li jaħdmu fuq Malta. Għandhom riżorsi ħafna iktar milli għandna aħna, allura meta naħdmu flimkien ikonna riżultat aħjar. Jiġifieri mhux il-ġurnalisti, hemm ġurnalisti illi qed jagħmlu xogħol tajjeb, toddhom fuq id waħda. Toddhom fuq id waħda. Imma qed jaħdmu no matter what the context is, qed jaħdmu. L-attitudi tal-ġurnalisti barranin meta tkollaboraw magħhom, x'inhu dwar Malta, dwar kif noperaw Malta, dwar dak li qed jiġri Malta, x'jaħsbu u dak li mbagħad huma jikkonkludu jimmotivhom biex ikunu iktar impenjati fit-taħdida tal-politika Maltija dak li qed jiġi f'Malta. Huma l-interess ta' ġurnalist huwa dejjem l-istorja, mhux il-politika, fis-sens. Tifhem il-kontest politiku. Aħna il-politika kienet ma kienx il-kelma adattata. Ġurnalist huwa dejjem wara storja. L-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia tibqa' storja importanti, ġurnalista maqtula f'pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri tibqa' storja importanti għalfejn għax jekk inti taċċetta illi ġurnalist f'pajjiż Ewropew jista' jinqatel u jibqa' dej kollox, jibqa' miexi kollox qisu normali, mela kull ġurnalist f'pajjiż ieħor Ewropew għandu problema. Għalhekk hemm livell ta' interess li jibqa' importanti, apparti ovvjament l-individwu illi nqatel. Sfortunatament hemm ħafna ġurnalisti li saret kważi drawa fl-speech li ta' Berlin at killing the truth seems to be the safest crime in the world. Because għanna problema, fis-sens għandek crime illi meta ġurnalist jiġi speċi silenced, maqtul. Ħafna problemi ta' ħafna minn nies ġew solvuti. L-Ewropa konsidrata bastion of democracy, ġifieri żgur il-battalja qiegħda fl-Ewropa jekk aħna nċedu hemm problema, ġifieri il-pajjiżi l-oħrajn fejn hemm problema ħafna iktar gravi, pereżempju Mexico, Turkey, ġurnalisti fil-ħabs jinqatlu ħadd ma jitkellem l-għada fuqhom, jekk l-Ewropa taċċetta li dik hija normalità, qatt ma nistgħu aħna ngħinu pajjiżi oħrajn u ġurnalisti oħrajn biex nagħmlu żgur kollox jopera fuq livell internazzjonali. Maħniex gżira maqtuajna li jekk aħna naċċettaw dar il-problemi, jekk Ewropa taċċetta dar il-problemi minn għandna,
Għandna problema ħafna iktar gravi. Ġifieri minn hemmhekk aħna nkunu nistgħu kieku aħna maħniex membru tal-Unjoni Ewropea ma naħsibx illi kien ikollna l-istess sustanza illi innexxielna naqbdu f'dan l-aħħar snin. It-tina pjattaforma il-fatt illi kenna riżultat li kenna fil-public inquiry fejn innexxielna nużaw liġi internazzjonali biex ngħidu dawn huwa l-proċess, dan ħadem, dawn huma recommendations. Issa għandna bżonn implement din hija blueprint, mhux għal Malta biss, għal kull pajjiż Ewropew. Fejn għandhom u għal aħseb wara l-pajjiżi barra mill-Ewropa. Jiġri għandna blueprint. We've achieved something phenomenal. Għandna blueprint fejn għandna isma' da li ġara. This is the process. Irnexxielna dawn huma changes. Ejja nagħmluhom. Imma l-ewwel nies il-gvern tagħna stess irid jaċċetta. Irid ikun veritier. Meta jgħid jiena naċċetta l-konklużjonijiet u ħan implementa r-riforma, ikun ġenwin dak li qed jgħid. Għandna issa minflok wasalna f'punt fejn ħan implementaw ir-riforma, għandna ġlida oħra. Din il-parti frustranti li kull pass huwa taqtija ġdida. Però mbagħad ukoll li ġalna ħossni ottimist huwa l-fatt li minkejja li kull pass huwa ġlieda jisu bil-mod l-affarijiet xorta jaslu. Il-ħasra hija li jinħela ħafna ħin, jinħlew ħafna riżorsi, justice delayed is justice denied, eccetera, eccetera. Però naħseb li puntajt lejh inti naħseb huwa importanti li l-fatt li qegħdin fl-Ewropa ma nistawx namlu dak li ifet lilna. Fl-aħħar mill-aħħar l-iskrutinju ta' dak li inti sejjaħ il-bastjun tal-libertà, tal-ġustizzja, qed iħares lejna u qed iqisna. U naħseb samna alla li għandna l-appoġġ tagħhom, l-għajnuna tagħhom. Ma tiġix mix-xejn. Ġiet minn effort qawwi partikolarment nibqa' ninżalhom il-kappell il-familja ta' Daphne Caruana Galizia li ma waqfu qatt jaħdmu. Kellhom aċċess, kellhom il-kuntatti, fetħu bibien għal-ġurnalisti Maltin, bidlu l-ġurnalizmu f'Malta. Kif għatlek qabel, we were on the beat, il-ġurnalizmu li konna nagħmlu kien differenti ħafna. Dak li vera sorta konna qed nagħmlu ġurnalizmu investigattiv u hekk, però ma kienx cross-border journalism, għas konna nafu xi fisser. Għas kellna idea ta' Malta kif qed topera u kif aħna nistgħu ninfluwenzaw id-demokrazija f'pajjiżi oħrajn, because we do. Daw it-tibdiliet kollha li qed tagħmel ċenna lihom, ix-xorta ta' materja li ta' kuljum qed tikteb dwarha, il-fatt li m'għandekx riżorsi li għandek bżonn fil-verità biex tagħmel ix-xogħol li qed tagħmel ma minkejja kollox xorta tagħmlu għaskapitu ta' naħseb ħajja soċjali, nimmaġna nuqqas tarqat, eċetera, eċetera. X'impatt tkollu fuq il-psike tiegħek, fuq l-emozzjonijiet tiegħek, fuq saħħtek, x'prezz tħallas? Ma importax. Rridu nagħmlu, għandna dover, rridu nagħmluh, ma importax, I don't even think about it, so I can't answer the question. Ġifieri għalik m'hemmx prezz għoli biżejjed li M'hemmx għażla. m'hemm xejn li jista' jiddiswadik. M'hemmx għażla. M'hemmx għażla. Meta ntbaħt li m'hemmx għażla? Mal-assassinju kemm tersaq nara aktar viċin. Meta ntbaħt m'hemmx għażla? Mal-assassinju. Hemm xi punt fejn tista' tgħid lill-lan tiegħek il-ħaqtu? No. Le. No. Għalfejn tista' telabora nara. Għandna dover li nassiguraw li Daphne ma mititx għal xejn. M'hemm xejn pożittiv li jista' qatt jikkompensa
għat-telfa ta' ħajja, speċjalment għal-familja tagħha. Però ħaġa li jien inħoss l-obbligu nipprovaw namlu minn kollox biex namlu żgur li xi ħaġa daqshekk kera tirriżulta f'xi ħaġa pożittiva. Dak hu dmir inħoss jien. U dik tista' tkun riforma? Għalhekk kultant ma nifhimx. Ma ġifieri m'hemmx numru ta' riformi li għandek li jelenkajt inti f'moħħok u tajt isma' jekk M'għandix għalfejn. dawn ir-riformi jsiru mela jiena xogħli dmiri dejtu xogħli għamiltu. M'għandix għalfejn. Kien hemm proċess tal-public inquiry, kien hemm nies li huma esperti ħafna iktar milli jien li għanunna x'għandu bżonn isir. Kull ma jdu nagħmlu nimplementawhom. La darba jisir, eja biex ta' niffantasizzaw li dawn ir-riformi saru. F'dak il-punt imma xorta Caroline mhijiex kontenta ma m'intix sodisfatta, qed tgħid li xorta ħajbqa' ikun hemm ħwejjeġ oħrajn li ħatibqa' ssus warahom inti. Aħna ngħixu f'demokrazija. Jekk tuħu il-libertajiet li għandna for granted, dawk jispiċċaw. Ġifieri il-ġlida għad-demokrazija hija xi ħaġa attiva ta' kuljum. Għandna problemi gravi li għandna bżonn nindirizzaw b'mod immedjat. Imma id-demokrazija tibqa' ħajja bil-ġlid. Jekk hawn xi ħadd li qed isegwi bħalissa u jixtieq jgħin, u forsi mhux bil-fors b'mod monetarju, x'tib ta' riżorsi għandek bżonn? Sa minn meta l-EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jiffrankawlek sal-€1,200 fis-sena. EMS, energy from out of this world. Kull aspett jgħin mhux finanzjarament biss għandna ħafna volunteers, nies li għatu l-ħin tagħhom, jorganizzaw events, jorganizzaw spazji fejn nistgħu niddiskutu man-nies biex nilħqu iktar nies. Jiġifieri kull aspett għajnuna, kull min jista' jgħin, aħna dejjem għandna l-bib miftuħ. Jiġifieri mhux ħaġa li għax m'intix ġurnalist mela ma tistax tgħin. Kif għatlek qabel, jiġifieri għandna grupp ta' nies illi ngħidulhom kif għandna bżonn l-għajnuna tagħhom. Jekk kunix esperti, jekk humiex speċi għandhomx kuntatti biex organizzaw events, biex jilħquna biex jgħinu bil-marketing, every aspect of it. Għax wasalna f'sitwazzjoni qabel kellna sitwazzjoni fejn speċi inti tkun tidħol fil-għodu tagħmel il-ġurnaliżmu, titla' flaxija, u l-bqija tal-organization m'għandekx taqsam magħha. Malik mhux Aħna spiċċajna issa mhux ġurnalisti biss. We're marketing people, we're human resources managers, we're sales people, we're everything. Illi hija ovvjament sitwazzjoni diffiċli. Mela, defni kienet tispiċċa fil-mira tal-kritika, meta kienet titħadded dwar ħwejjeġ privati tan-nies fil-pubbliku. Kien hemm dal-element ta' gossip li l-konsegwenza tiegħu kienet li ħafna nies kienu jużaw dak l-element biex jimminaw ix-xogħol importanti li kienet tagħmel. Riċentament, li xift ktibtu fuq il-fatt li Clayton Bartolo kien żleali lejn il-mara tiegħu. Mhux hekk tibna. Le? Ma ikkorreġini. Ma tibniex li kien żleali lejn il-mara tiegħu, għadna li l-ħabiba tiegħu kienet impjegata fil-Ministerju tiegħu u mbagħad meta kien hemm il-każ ta' Ġessin Karwana u Daniel Bogdanovic mexxija f'Ministru ieħor. Bit different. So, all right. Tħoss li hemmhekk qed titlu f'dik l-isfera ta' narrattiva fejn qed titlu issa fil-ħajt privati ta' dawn nies pubbliċi? Le, assolutament le. Għandna fl-ewwel sena tagħna partikolarment għalajna ħafna kritika minn nies li speċi imxew lejna li kienu għarrija ta' Daphne. Daphne kien jinnexxila tibbilanċja l-aspett ta' gossip
mal-aspett ta' ġurnalizmu. It was her own unique brand. Meta ftaħt ix-xift ta' nibdew ġejjin lejna u jiena ħadd deċiżjoni li aħna ma nitlux f'gossip. Għalfej. Għax ħadd ma jista' jissostitwixxi lil Daphne. That was her formula. Qatt ma kienet l-intenzjoni tagħna li nissostitwixxu lil Daphne għax ħadd ma jista' jissostitwixxi lil Daphne. Kont ħobba, kont boda. It was Daphne. That was her formula. And even if you hated her, it was a successful formula. Ħadd ma jista' jinnega dik. Però aħna maħniex hekk. Maħniex Daphne u qatt ma ridna nipprovaw nimlew dak il-gap. Għal dak il-gap inħoloq meta nqatlet. Dak il-gap jtibqa' hemm. Aħna ġurnalisti illi ittrejnjati b'mod differenti fis-sens ta' hardcore journalism ngħidulu. Ikella blend ta' kolum u eccetera. Per eżempju jiena ħafna nies meta nikteb kolum jiena ma tantx nikteb columns. Anke meta kont it-Times kont nobot nikteb l-editorjali. Għax jiena ġurnalista nħossni, ġifieri jiena dejjem fittex il-fatti u naf nirrapporta hardcore news. U meta u ġieli anke naqla kritika anke fejn int fix-xift. Speċi int l-editur ma nisimgħux minn għandek, le aqraw il-ġurnaliżmu li nagħmel, mhux il-kummenti li nagħmel, li ngħid jien Karla Muscat mhux importanti. Il-fatti jitkellmu għalhom infushom. Allura dejjem emmint illi għandna nħollu plattaforma fejn civil society comments. Nies li huma esperti iktar milli jien jikkommentaw fuq affarijiet differenti. Xogħli hu illi innexxi nibni u mmexxi newsroom li għandha l-libertà li ikollha ġurnalisti li jħossu l-libertà li jistgħu jgħidu dak li jridu. F'kuntest ta' fact verification ta' standard ġifieri li huma fuq livell internazzjonali. Però sta xogħli hu li noħloq dak l-ispazju għal ġurnalisti biex jagħmlu dan ix-xogħol, dak hu xogħli. At some point you need to take a step back u tħalli żgħar jinbnew. Taf kif u nagħmlu minn kollox ġifieri il-kuntatti li għandna fuq livell internazzjonali, il-ġurnalisti tagħna jibbenefikaw minnhom. Konferenzi internazzjonali, trainings barra jaħdmu ma' newsrooms internazzjonali għalfejn. Ix-xift huwa proġett, ix-xift qatt ma kien xi ħaġa li ħaj jirreplaceja it-Times of Malta jew Malta Today. Qatt ma għadna jadi dejjem konna ċari illi x-xift huwa proġett. Proġett jgħix sakemm in-nies jemnu li aħna relevanti. Ġifieri għalija jekk ix-xift jara għada, inkunu ħallejna xi ħaġa warajna. Jekk hemm xi ħaġa li vera nixtieq istra wara l-podcast huwa li b'xi mod nimmedjaw din jew nsew din laqda li naħseb li hemm bżonn bejn il-medja indipendenti vera nixtieq li nsib ruħi bil-qiegħda madwar mejda u nsibu xi xorta ta' iktar minn kompromessu għax hemm minn fejn inħares jien hemm opportunità straordinarja sinerġija. Mela, din ix-xewqa, din il-kirba li tiġilet il-ħażen. Minn fejn bdiet? Ma nafx hekk bdietx minn li tiġilet il-ħażen. Dejjem kelli sens ta' l-ewwel kampanja li niftakar u di ma telek xahar ħadd tkun sorpriż biha. Ma l-ewwel kampanja li niftakar kelli 13 sena, 14 sena. Ħana reġa' ndejqek bil-mikrofon u paġan ġabija. Kultant id-ħosti għedin ġobi. Kelli 14 sena, inkont imur St. Dorothy's skola. U dak iż-żmien ma nafx kif nix-sistema llum, ma dak iż-żmien kont kif tasal Form 3. Skont il-grades li jkollok, kienu jitfawk speċi mbagħad għal-low level. Għal-low levels. Kont Dorothy u kienu kellhom żewġ ismu, jew sciences, jew home economics.
Għetla, mort fuq, għetla, home economic xinu, għaxin sciences disastru. Imma skont il-grades li kelli, tafawni sciences. Ma għetla, home economic xinu. Tħid, kif jissajjar, u l-affajtla. Għafmi, għavol, ma konċ nafsa naqbat namel, ma mara ta' dar, gur ma konċ nkun. Ma kienx priorità. Għatandi problema, niftakar mort fuq. Xi problema għandek li għadek ma tafx issajjar? Li naf insajjar, ma mux professjoni. Niftakar mort fuq il-pawa, għatlu, isma, għatlu għandi problema, għatlu xie marċi mur sciences, għatlu għamek, għalli mux tiftaħ bipiħor. Misir demek kien. Dejjem is-sapporti għal-fatt li dejjem hemm alternativa u minti dejjem tista' tagħtieni dak li trid. U dejjem is-sapportini fuq kull aspett tagħha. Tluha. U niftakar kif nafin ta' tifla li kont u ktib titra batta lill-ġenituri kollha tal-dak li klassijiet. U għattilhom isma' problema u għandna bżonn. U insomma sajt kampanja sieħa u l-ewwel darba fi Dorities illi ftaħna account and economics għan-nisa. L-ewwel gradwati ta' accounts minn St. Dorities saru minn dil-kampanja. Dika kienet l-ewwel kampanja dejjem missieri dejjem inkoraġġini illi m'hemm xejn li jżommok. Għatina pereżempju, waħda mid-diskussjonijiet kienu konna ma' Daphne pereżempju, kienet titkellem ħafna fuq il-misoġini u dal-affarijiet. Li huma vera huma problemi f'Malta. Imma jien kont immur fuq, Daphne, is this such a problem? I'm a woman. I am the news editor of the Times of Malta. Ma ħassejx li kelli wasal bil-kapaċità tiegħi fis-sens. Kienet għalli, really? What did you sacrifice? Those were my choices. Ma fil-verità, jiena fis-sens għażilt ħajja differenti biex jiena nasal fejn wasalt. Kelli nażel ħajja differenti. Mhux problema, għax dik il-ħajja li għażilt. Imma hija mara li tittamel daw l-għażliet. Ma jiena ma kontx nara fis-sens, jiena kont inħoss li anka daw il-speċi positive discrimination, daw il-mekkanizmi. Jiena xorta id-darras niftit għax inħossa kważi condescending illi taf kif għandek bżon privilege biex tagħmel dak li inti għandek kull kapaċità li tagħmel, inħossa daqsxejn jarring mija. Mhix qed niġġudika fis-sens nifhem illi mhux kulħadd jitwieled bl-istess opportunità. Jien għandi l-istess response intuitiv. U anka naħseb ukoll għax jiena Gibirt l-onet il-mami tiegħi working class mill-Ħamrun triq Vincenzo Buġeja, aktar working class minn triq Vincenzo Buġeja ma teżistix fil-pajjiż ta' 40 biex kellu. Minn hemm ukoll. Mill-Ħamrun, Ħamrunis. Minn hemmhekk ta' ġejja sens li naħseb. Minkejja ta' 40 di ommi tipo kellha negozju ma' missieri, mbagħad gradwat, u mbagħad fetħet żewġ residenzi. Oħti l-istess biex ta' Oħti, jiena meta kelli mallem ma kont tin il-paga ma kont ngħidlu boss. Il-oħti ngħidilha boss x'min. Għax, oħti għandha kapaċitajiet u għandha saħħa li titraxxendi spiex ta' minn fejn ġejt ċek. She's just a force of nature. And you just have to acknowledge it. L-istess il-mara tiegħi ukoll minn Vincenzo Buġeja bil-PhD, bil-degree għandha tnej. Biex għalhekk mbagħad meta nisma' dwar gender corrective mechanisms. L-affarijiet tibda d-darras niex l-esperjenza suġġettiva tiegħi urietni għandi ħafna u ħafna evidenza li nara nisa b'saħħithom bħalek li ma nafx minkejja kollox li xorta waħda li għandhom il-ħiliet li stinkaw u waslu fejn xtaqgħu li jaslu ġifieri. Ma nafx hija taħt mhumiex ninnega li m'hawnx miżoġenija ġifieri perswas li hawn. U ġili rajta, u ġili tkun qiegħed il-ġim u tisma' nies jitħaltu tajt minn fucking ħanżir, bro. Għas ikunu jafu li dik il-problema, għas ikunu jafu li qed jinsultaw. Dik il-normalità hija problema. Mela, fuq dik id-digressjoni li jisa spiex ta' ħadetna fi bnat fejn ma konx nasab li sammorru. ħana disa għal-patruni jistaqsu. Mela, bħalma spiegħajt li insomma għandna. Tikom dari, u skużani.
Dejjem aħjar minn Dari. Soma, Dari aħjar x'kien Sufi u Sajn O'Neil Browns. Naddu issa għal mistoqsijiet tal-patruni miġġuba lilkom u lilna wkoll minn Browns. Browns joffru health check ġenerali li tista' tirrikorru fuq mill-21 ħanut li għadhom madwar Malta u Għawdex. Il-test juhu forma ta' finger prick fej joħroġ fid-dem u mbagħad minn hemmhekk iqisu biex ta' kull xorta ta' biomarker jekk hux kemm għandek zokkor fid-dem, triglycerides fid-dem, kolesterol, jiċċekkjaw ukoll il-pressjoni. Jiena darba kull isu 6 xhur nagħmel da xorta ta' eżami, mhux għax inkun qed inħossna ħażin, imma għax inkun irid ikun naf isu speċa VRT ta' saħħa u naħseb li huwa ħaġa utla ħafna li tkun ta' fejjed, anke x'jekk l-affarijiet tkun qed jibdew imorru lej bnadi xejn xierqa, speċa wieħed jista' jikkorreġihom. Mela, tlaqna issa bl-ewwel mistoqsija mingħand Patrun Anonimu. Criminality di għalik so. Criminality is a part, in Malta is a part of daily life for so many. Does our economy have to collapse and face total ruin before the people of Malta finally realize that we have to get our acts together and stop relying on criminality to make money? Or are we in it so deep that we can never terminate our dependency on criminality? Is organized crime in Malta too big to fail? Elaborata di. Ma naqbilx, le, ma nemminx hekk. Malta kienet suċċess qabel ma konna f'dan il-kuntest. Għal pajjiż żgħir kif aħna naħseb għamilna achievements tremendi, il-fatt li naqadna mal-Unjoni Ewropea, ftaħna bibien, ftaħna industri. Ovvjament għandna nuqqas ta' riżorsi, ġifieri aħna limitati f'dak li nistgħu niftu bħala setturi, eċetera. Ma naħseb illi Malta hija suċċess. Apparti l-fatt illi f'daqqa waħda isimna spiċċa 10 feet underground. Għalfejn. Għal uqda ta' nies. Ma jekk inti tikkonsidra kemm huma ftit dawk in-nies irnexxilhom sempliċement għax kellhom il-poter. Għasepara l-istess ammont ta' individwi, id-doppju, it-triplu, kemm jistgħu jbidlu l-affarijiet. Le, criminality is not the status quo in Malta. It is a condition of this government that we can change. Issa, jekk ngħidlek, għax qed tipproponi l-Partit Nazzjonalista. Le, hemm problemi hemmhekk ukoll. Għandna bżonn bidla politika. Għandna bżonn, oh my God. Sibni għadna bel-argument, jek vera tajja. Le, jgħat t-prova nkun vera sottili, jek bil-mod. Mela, għajġilkom. Is-seamless qed jaħdmu lid-dar, daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħamija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qraba ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibgħatu man Seamless. Mela, Marja Gawċi tistaqsi. Xtaqt nistaqsija għadix taħseb li Manuel Delija qed jitnejjek bina. Ma naħsibx li qatt li Manuel Delija qed jitnejjek bin-nies, jiġifieri kien hemm punt illi jien ħassejt li kelli nikkjarifika. Bl-istess mod, li jien nitkellem fuq 20,000 illi nefa il-gvern ma' kulħadd biex jagħmel propaganda politika. Kif aħna qed nitkellmu fuq l-indipendenza ta' gazzetti bħal The Times u Malta Today, etc. Bl-istess mod illi jiena niġi u The Shift niġu ikkritikati kuljum fuq dak li nagħmlu, dak huwa parti minn xogħolna. Jiġifieri il-fatt illi jiena għad dak li ħsibt fuq pożizzjoni ta' Manuel Delija ma nistax nifhem għalfejn f'daqqa waħda saret speċi isu kważi nazzjonali, kien
kienem reazzjoni qawwija għal dak li għad biex niġu għal kontest. Dak li ġara jiena kmini fil-ħodu, nibna ħaddem 3-4 ta' fil-ħodu, u wasalt sa' 8 ta' fil-ħodu, 9 ta' fil-ħodu, u għadni ma' milx sija xogħol għax kull ma' qed nagħmel u qed nirrispondi domandi minnaħa tal-pubbliku għalfej jiena minix qed nissapportja il-problemi illi għandu Manuel Delia. Dak il-ħinijiet ma tistax ċempel il-ħadd, jiġifieri għamilt ir-riċerka u għad jiena x'immissjajt. U sibt artiklu f'ġurnal Taljan u mbagħad ġie riprodott fil-Gazzetta Maltija illi qalet illi Manuel Delia is going into exile. Dik hija kelma partikolari, exile. Kif qatt qabel jiena naħdem ma' organizzazzjonijiet internazzjonali fejn nagħmlu żgur illi jekk xi ħadd imiss ġurnalist Malti, aħna għandna il-poter illi nirreaġixxu. Okay? U li ġara kien bdejt nirrispondi daw l-email, imma bdejt ngħid imma jiena x'immissjajt ġara kif sar il-ħin, imbagħad insomma ċempilt il-Manuel u għatlu isma' Manuel għatlu ġara għatlu x'immissjajt. Għalli isma' għalli, kien dak iż-żmien kien hemm dawk li spoof websites jekk tiftakru. Ma fejt bdew minn Manuel Delia veru, però fejt jew ħafna newsrooms oħrajn ukoll. Mbagħad kienet ħarġet l-aspett ta' xi chats ma' Jürgen Fenech fuq Manuel Delia. Imma dawk iċ-chats kienu minn 2015. U meta bdejt inkellem għatlu naf għatlu però x'inhi l-urġenza? Why exile? Exile is a very particular. Aħna naħdmu ma' ħafna ġurnalisti illi vera jkunu f'sitwazzjonijiet fejn il-ħajja tagħhom hija f'periklu immedjat. Noħorġuhom il-pajjiż nagħmlu żgur li jistgħu jaħdmu minn pajjiżi oħrajn u tal-affarijiet. Meta tgħidli l-kelma exile jiena alarm bells ringing all over the place. Għandi obbligu nirrapporta ġifieri, ovvjament jiena kelli wkoll domandi minn l-organizzazzjonijiet internazzjonali, speċi what's going on, isi okay, ċempilt il-Manuel, tlu x'immissjajt, tlu what did I miss? Għali dawda, tlu okay, tlu. Pafda għadha waqt li tinkellmu klikjat. Ikklikja l-fatt li tlu inti sejjer. There's what they call rest and recovery program, rest and recuperation għandhom ismijiet differenti. Ma essenzjalment toħroġ il-ġurnalist minn pajjiż biex jistrieħ ftit u jkun jista' jagħmel xogħlu. U ħadd ma jiġġudika lil Manuel Delia li hu dan il-programm, ma ħan indaħal jien u ma ħan indaħal ħadd għax ħadd mu qiegħed fil-pożizzjoni tiegħu u dak li qed jiffaċċja kuljum. All right? So, no problem. Imma meta kont nitkellmu dak il-ħin ikklikjat għax kienu kellmu lili fuq il-programm u jien għadtlhom 6 months is too much. Jiena għad timmexxi organization ma nistax nagħmel 6 months barra mill-pajjiż. Waqt li qed inkellmu għadtlu Manuel, this is the rest and recovery program in this city biex għadtlu mela għax make it clear, I'm telling you honestly, because a lot of your followers are coming to, I have been 4 or 5 hours, answering emails, and calls, from people who feel that you are in danger, ma spiegalhom daqsxejn aħjar, we have your WhatsApp chat, so hekk. Kienet, imma jiena spiċċajt f'sitwazzjoni fej u għalhekk tibda, għax jien spiċċajt f'sitwazzjoni fej u ma qabilx li kellu bżonn jiċċara l-affarijiet iktar. U jiena ħassejt illi, isma' jiena qiegħda f'pożizzjoni diffiċli if you don't clarify them. Kien hemm mhux disgwit fis-sens ma nindaħallux, it's completely separate to what we do. M'għandniex konnessjoni
mal-attivitajiet ta' Manuel Delija u tal-affarijiet, ovvjament nissapportjaw kull attività ta' civil society across the board, mhux huma biss, organizzazzjonijiet oħrajn. U ħassejt illi ma kellix lok klif li niċċarar għax ma stajċ nibqa' nirrispondi emails u mbagħad at that point, honestament, inħraqt għaxat, why is it up to me to clarify this position? Jiena, looking back, forsi u kellu raġunijiet tiegħu. Ġifieri. Imma jiena ktibt artiklu, ġifieri da spjegajtu kollu f'artiklu. Mbagħad ktibt artiklu ieħor. Għax jiena kont sorpriża ħafna bir-reazzjoni għal dak li ktibt. Jiena nikteb fuq kulħadd, nikteb fuq it-Times, nikteb fuq. Ma kienx hemm dik ir-reazzjoni, kien hemm attakk ta' 3 ijiem fej aħna għandna security protocols li bnejnihom apposta għal dal-affarijiet. Ġifieri, dak it-tip ta' attakk jiena nitneħħa minn fuq social media għal 3 ijiem u n-nies ikunu qed inatfu għax ma tistax tlaħħaq mal-ammont ta' attakk li jkun hemm. U mbagħad hemmhekk jien irrabjajt. Għaxat jekk aħna qed ngħidu illi dawn il-metodi ġejjin minn naħa l-oħra u ma ħażin. Jekk aħna qed ngħidu illi aħna il-bidla. Kif ir-reazzjoni tagħna hija l-istess? Hemmhekk jien rajt problema. Aħna immonitorjajna ir-reazzjoni bl-istess mod illi immonitorjajna ir-reazzjoni tal-partit fil-gvern għal ċertu akkużi. Undunajna li hija simili ħafna. Mbagħad hemmhekk kena problema. Għax jekk aħna qed ngħidu li għandna bżonn inkun hemm bidla, mela aħna rridu noperaw b'mod differenti. Dik kienet l-istorja. Għatmat li xaħat li Manuel Delija qed jitnejjek bin-nies, għatmat dik, Manuel jiena nemmen illi fi spazju tal-medja illi għandna jien ma nemminx fil-limitazzjonijiet. Palma hemm posta xift u żgur li hemm posta xift. Hemm posta Manuel Delija u żgur li hemm posta Manuel Delija. Għandu pinna inkredibbli. Nirrispettah, ninżalu l-kappell fuq attivizmu. Però irridu nżommu moħħna miftuħ illi aħna għandna bżonn naċċettaw kritika li aħna nagħmlu lil dawk li nemlu li qegħdin fil-poter. Jekk aħna mhux lesti li naċċettaw, jiena kull filgħodu nagħmlu kritika, ħala ħax noħorġu nattakka lil nisek. Jiena naħseb li inkwieta n-nies għal dik il-ħabta mhux esaċ li ktibt int. Jiena naħseb li inkwieta n-nies u jien inkluż aħna kellna taħdida fuq għal il-biċċa tax-xogħol. Ma tantx kellna taħdida minn dak iż-żmien lawinna biex nitkellmu. Il-fatt li u jien speċa provajt noħu naqalak l-rwol li nikkjarifika li dak li ktibt inti ittieħed mbagħad mill-magni diversità spin biex jitpinġew narrativi li mhumiex minnhom. U dawk kien eżatt, imma mhuwiex ma kontx inti li qed toħloq dawn in-narrativi, però bħalma nafu hemm min għandu l-interess li joħloq iktar konfużjoni, għax fil-konfużjoni, speċa jekk jiena noħloq l-opaċità mela jiena nista' nostor. Wan nista' niddevja l-attenzjoni għal darba minn fuqi u ngħid, isma' radaw x'inhuma speċa di dejjem in-narrattiva tan-naħa ta' soċjetà ċivili, Repubblika, eċetera, eċetera, li daw għażbejnietom ma jaqblu għasepor, immaġina fil-gvern daw xi jagħmlu, hemm dejjem din in-narrattiva. U hija narrativa sfortunata. U naħseb almenu jien fuq dik inkwetajt, mhux li ktibt inti. Ma naqbilx miegħek. Nagħlek jiena kif tista' jiena. Naċċetta li inti ħsibtek, però ma naqbilx miegħek. Għal raġuni. Dan inti tuħu
aspett wieħed, sitwazzjoni partikolari. Aħna naħdmu f'dik is-sitwazzjoni kull jum. Kull jum. Iġifieri għalfej dan il-kuntest kellu reazzjoni differenti minn dak li ngħidu kull jum, pereżempju fuq il-gvern, turi ċertu prokazija wkoll. Le, u jgħet ngħidlek li ir-reazzjoni ma kienx għal dak li ktibt int. Ir-reazzjoni kienet għal kif dak li ktibt int ittieħed barra minn kontest u intuża how became weaponized. Jien dik li ħasbit. Again, it happens every day. And we should fight it. What could I do in that context? Say, isma, jekk jiena at night, we are here to hold people accountable. We have to make sure, specialment f'kuntest tagħna, iftakar li aħna dejjem niġu attakkati li qed nikkritikaw naħa u mhux naħa oħra. U mbagħad il-minuta mhux kritika kienet isma' dawn huwa din hija l-pożizzjoni tiegħi. Din hija l-pożizzjoni tiegħi dak kull matin. Ma naqbilx ma li qal, ma din hija l-pożizzjoni tiegħi. And I stopped there. Imma f'daqqa waħda ir-reazzjoni għax Caroline kelmet fuq Manuel di, li tkellem fuq in-nies kuljum. Fuq il-gvern, fuq affarijiet li huma importanti kuljum. M'hemmx dik ir-reazzjoni għalfejn. Għax in-nies użawha biex joħolqu narattiva oħra. Għalhekk dik eżatt dik il-problema. Again, the chilling effect, again. Kull darba li kollok reazzjoni, xtajdlek, darba oħra don't react. I don't think that's fair either. Għand il-manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfgħu f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. Mela, għenadu għal-mistoqsija li miss li ġeja minn Ivan Xikluna. Nsallu għalik, emmek jgħada. Tista, jekk hija mistoqsija antipatika, tista tindirizza liħek b'subajk. Punta. Il-ġurnalizmu investigattiv bla dubju jirrikjedi riżorsi ta' tfittxija u aċċess għal sorsi informati. Ikun interessanti ħafna li kieku tista' tispjega kif tiġi mfittxija u akkwizita zbaħna akkwistata. L-informazzjoni u l-proċess tal-kuntatt ma' sorsi. Treading on thin ice, my friend. Mela, inkluż il-proċess tal-verifikazzjoni, tal-attendibilità tas-sorsi u tal-korroborazzjoni tal-fatti. Il-kurżità tiegħi dwar dan timbet primarjament minn sens ta' ammirazzjoni u minn apprezzament għoli tal-professjoni. Ibsa. Ara, l-standards tal-ġurnalizmu huma l-istess fuq livell nazzjonali u internazzjonali jekk il-ġurnalisti jispettawhom. Fact verification processes huma standard, jiġifieri jekk għandek source ma toqgħodx fuq source wieħed, tipprova tivverifika darba darbtej, idealment 3 sources. Għalfejn, speċjalment f'kuntest Malti. Il-partiti politiċi jużaw is-sorsi illi jafu li inti tafda biex jgħaddulek stejjer li huwa, at the most innocent level in their own interest. At the most devious level, complete fabrication. U li ħanajta, jiena qatt ma ħdimt issa ili f'dan is-settur minn 20 sena issa. Jiena kont insifer barra minn Malta, mort pajjiżi vera diffiċli, Turkija, il-Lebanon, l-Iżrael, etc. Għalfej, biex nuhu esperjenza vera ta' ġurnalizmu. It was too easy here. Fil-sens, podġi fi newsroom, n-nis jtibatu l-affarijiet, tipprova tindaga bil-bxoħli, ma forsi kolla kwantu stories għajjar tatar. Ħassejt li kelli bżon, niftaħ l-esperienza tijaj, nespandi l-esperienza tijaj. Għaxek biss tista' tinduna il-manuvri tal-partiti, narġanajt, we don't reinvent the wheel. We adapt
good things or bad things to our context. Pero qatt ma ħdimt fi sitwazzjoni kemm Malta u kemm barra fej il-gvern kien attiv fl-element illi jiżgwida il-ġurnalisti fil-pajjiż. Kif taħdem li? Taħdem billi diġrat speċjalment barra l-assassinju ta' Daphne. Meta kellek livell oli fil-pajjiż u livell oli fuq livell internazzjonali ta' ġurnalisti qed jintekaw x'ġara. Li rajna hu attentat minnaħa tal-gvern u l-aġenziji fil-pajjiż, inkluż il-pulizija. Dawn ma affarijiet mhux qed ngħid xejn ġdid, dawn affarijiet li issa ħarġu forsi ma jkunu spjegati fil-kuntest tal-gravità ta' dak li qed jiġri għax tkun sentenza fi storja ikbar, però li rajna hu il-pulizija membri tal-gvern bisforz b'attentati ċari li jiżgwidaw il-ġurnalisti jitfawhom fuq path differenti ta' fejn għandha tkun l-investigazzjoni. Qed nikkonsidraw dan f'kuntest illi kieku ma kienux għall-ġurnalisti laqqas wasalna fejn wasalna. Qed nitkellmu fuq proċessi u ġudikatura u tul ta' żmien fil-qrati u eċċetera. Però we got here because of journalists. Fi kuntest fej l-awtoritajiet kienu qed jagħmlu me kollox biex jiżgwidaw il-ġurnalisti. Indunajna. Jiena pereżempju kelli storja qed tiġri warajja għal 6 xhur. The biggest story of the year. Chasing you for 6 months. Għatajt. Jekk ma jkollokx l-esperjenza illi tinduna li l-ebda storja tas-sena ma tiġi warajk 6 xhur. Titkisser il-ħitan biex tuħu l-istorja tas-sena. Kif taqgħu waħda qed tiġi warajk? U hemmhekk aħna bejna mbagħad nfittxu mod differenti. Mela, indunajna li kien hemm attentati qawwijin biex il-problema kienet illi kien hemm ġurnalisti illi aċċettawhom daw l-iskups. U dik tiġi minn immaturità ġurnalistika? Ne. Tiġi minn nies li lesti jbijaw ruhom. Ma sa' nitħof dettal għax imbagħad nispiċċaw. Imma qed nagħmel dal-punt biex nistressja dan naħseb punt importanti. Għax dejjem nisemma li ikun hemm daw is-surveys għax in-nies qed jitilfu l-fiduċja fil-medja, eċċetera. Għandhom raġun, because we, as journalists, independent journalists, have betrayed their trust. In-nies li qed jaffollowjaw il-partiti politiċi qed juħdu dak li jistennew bil-partiti politiċi, mill-medja tagħhom. Titkisser dik għax għandna bżonn niftu dal-imnuħuh. That's something else. Però dawk li qed jiffollowjaw il-medja dipendenti, dak huwa settur żgħir u n-nies li qed jopparaw fih għandhom ħafna poter. U għandhom obbligu illi jirrispettaw il-fiduċja illi tawhom in-nies. U għalhekk qed imbagħtu bħala medja, għalhekk qed imbagħtu biex tikkonvinċu. Għax mhux qed inkunu onesti lejhom. Tajjeb. Double bicep pose għamil legis, Inti li ħatamil la jizbat u għara. ħanaraw il-bicep, ma. David Borge C. Qed jistaqsi, din ta' 30 appell tal-FOIs dwar Xavier Balzan, x'inhi? U għaliex u kif jolqot lilna? Il-punt hawnhekk huwa freedom of information request. So, bħala ġurnalisti mhux aħna biss.
ġurnalisti oħrajn li jaħdmu fin newsrooms indipendenti, x'qed jiġri. Mela inti bħala ġurnalisti saqsi domandi l-gvern. Ministeri, ġifieri kull aġenzija, ministeri OPM, whatever. Qed issaqsi domandi u ħadd ma jispondik. Laqqas acknowledgement, laqqas m'għandix risposta xejn. X'jiġri iktar u iktar we've had to rely on freedom of information requests. It's a last resort, għalfejn. Għandi bżonn avukat biex nibnija. Tistenna xi 45 days. Jistennew sal-aħħar ġurnata jgħidulek extended. 45 days on. Mhux tkun mietet l-istorja. Ġara, more and more we've had to rely on these freedom of information requests. Men, li ġara kienem, u l-istoria pubblikata Times of Malta ġifiri, iktar minn sena ilu fej qalet isma' Xavier Balzan kien konsulent ta' Ian Borch fuq is-Central Link Project. No? Mela da fil-għodu qed imur jkellem il-Ministru jgħidu this is how you handle the media, u mbagħad il-ħadd jagħmel interview ma' Ian Borch ta' parsi it's a grilling interview. Dan huwa persuna illi jgħid, I've created the only independent newsroom in the country. Dan qed ngħidu mhux bħala fis-sens. Hemm kritika ta' dan ġien għax kif qed ngħidu qabel. Tant hemm ftit fis-sens ta' ġurnaliżmu indipendenti li għandna responsabilità qawwija biex nagħmlu żgur li nipur fiduċja tan-nies. Aħna li għamilna wara dik is-Central Link story li kien hemm. Batna domandi, batna fawajz, mill-ftit li ħadna sena nafu li mhux qed nitkellmu bħala Malta Today. Xavier Balzan għandu kumpaniji kommerċjali fejn hu joffri u personalment public relations services, konsulenza. Mbagħad għandu l-programmi li jingħata fuq PBS. Privileġġ. Il-Gvern Laburista beda billi jagħti programm il-kull newsroom indipendenti fil-pajjiż. Waħda kif bdew jikkritikaw il-Gvern kollha waqgħu. Xavier Balzan baqa', mhux tal-li ħawa, tal-li baqa' fis-sajf, tal-li ħaklieta 4 programmi. Aħna staqsejna l-Gvern, risposta ta' xejn. Qed nitkellmu fuq fondi pubbliċi, mhux qed nitkellmu fis-sens dak li għamel Xavier Balzan u l-Malta Today fuq aspett kummerċjali, whether it's the Times, whatever. Dawk li qed jgħidu fuq aspett kummerċjali sta għalihom, issa commercial. Aħna qed nitkellmu fuq fondi pubbliċi. Għalfejn, għax hemmhekk hemm bżonn skrutinju. Għax għandek l-influenza, inti tkun taf. Jekk Edward Zamit Lewis, li huwa klient ta' bejt minn dak kumpaniji, ta' Xavier nafu. Jekk Edward Zamit Lewis qed jidher fuq Malta Today or Illum, whatever, on a Sunday. Kemm veritira dik l-intervista hija parti mill-public relations exercise ta' Xavier Balzan, jew eżerċizzju ġenwin mingħata tal-ġurnalisti, għax ġurnalisti tiegħu qed jaħdmu. So, li għamilna ma risposti ta' xejn, aħna impatt u għamilt l-istess domanda lil kull ministeru u kull entità tal-gvern. Irrifjutaw. X'kienet id-domanda? Domanda kienet x'kuntratti għandkom u kemm ħallastu. X'kuntratti għandkom ma' Xavier Balzan? U kemm ħallastu. U kemm ħallastu? U kumpaniji tiegħu. U l-kumpanija tiegħu, so. Aħna interessatna kif għadna fuq il-public relations exercises il-konsulenti li għandu għal-gvern. Refused. Okay. On what grounds? No documentation. No documentation. Saret ħaġa. Ma nafx fejn qed il-fakkel riċevuta x'inhi. Fenomenali. Qed insaqsu fuq l-120,000 euro li ħa Joseph Muscat jgħidu li no documentation. Inti qed tgħidu l-Uffiċċju tal-Prim Ministru m'għandux kuntratt. Jew għandu dokument dalak li ħallas il-Joseph Muscat meta talaq mill-uffiċċju. Ma qed jilagħbu bil-kliem. Għax documentation legalment teknikalità li taqa ma taqax taħta. U dan insomma, il-Data Protection Commissioner qabad għalhom daw ċuċati li meta aħna appellajna ma' Data Protection Commissioner, isma' kif jista' jkun.
Da ebda Departiment tal-Gvern m'għandu dokumentazzjoni kif jista' jkun. Nafu qed joħorġu fil-Government Gazette. Mela inti għandek notice fil-Government Gazette. U liħu qed jgħidlek m'għandix document. Data Protection Commissioner ħal investigation u qal talabhom kollha id-dokumentazzjoni. Jibdew jituh. Allora mela għandkom. Mela hija għandha dritt tal-informazzjoni għal taf interess pubbliku dawn huwa fondi pubbliċi. Li ġara wara ħaġa fenomenali u qatt ma ġrat qabel. Jien bdejt nirċievi l-istess appell. Identiku, il-klim identiku, l-appell identiku, kelma b'kelma. Lif l-entità, l-isem tal-entità biss jinbidel. Waħda, 2, 3, 5 f'ġurnata. Tejta x'inhu jiġri. Kollha l-istess appell. Ċempet l-avukat għatlu isma'. L-appell x'jisħaq? Again, they're challenging the authority of the Data Protection Commissioner. Aħna għadnilek memx documentation, mbagħad qed jgħidu dawn huwa harassment u intimidation ta' uffiċjali pubbliċi u ħela ta' riżorsi tal-Istat. Mela aħna bħala ġurnalisti li xogħolna nsaqsu domandi qed jgħidulna li aħna dal-infiq u dberbi kollu ħniżrid kollha li qed jiġu fil-pajjiż, aħna id-domanda tagħna hija ħela ta' riżorsi tal-Istat. Fuck. Għajjejt. Fucking għajjejt. Issa, prova għaddi mill-ħajja tiegħi 30 appell u dim it-tribunal. Il-piċar ħadna official bell biex inkun fuq l-adba, għax kull jum hemm. Well, that fucking answers it, unfortunately. Mela, jien m'għandix iktar mistoqsijiet, fil-għeda. Mela, qabel ma nagħla nixtieq nirringrazzja l-azjendi li jagħmlu dan kollu possibbli. Brown, Seamless, Derek, għada fis-satejn nofs, Free Hour, Manux, nasib fadal makarun tal-pistaccio, EMS, Lavazza, Tronics, Garmin, E-Cabs, Frank's Gentleman's Essentials, li doqtu dak il-whisky li tajtek Ivan, il-PT Chimney, warandu u flimkien, issandu flimkien. Titxaqlaq xafna, bro, ma nafx kif għadkom ma drajtu nix, x'episodju għedin? 655 u ġon. Mela, tliftu fejkont. patreon.com/John Mallija, għadelet t-potta, għandek mikrofon emmek, memx għalfejn għal-Abu Xerejt. Il-kutriko, l-ħares un-bat jinsew li għax bla jisin isbicċa. Mela, u grazzi koll il-kutriko, patreon.com/John Mallija, nfakrukom, tiers differenti, għax saffi moġbitnix, ma nafx għandkom xkelma ħjar għal-tiers, we're going to stick to tiers for the time being. Tista' tkunu bros, stilel, champions, jon kella leġendi. Like, subscribe, l-affarijiet kollha, narakom id-dieħla. Saħħit. Grazzi ker.